Għal-komitat. Rrit nfakkar illi fl-aħħar laqgħa ta' dan il-komitat, dan il-komitat kien talab illi dan jiġu presentati lilna il-minuti tal-kumpanija Elektrogas kif ukoll il-bord tal-direttur tal-Elektrogas kif ukoll il-minuti tal-bord tal-diretturi tal-kumpanija GEM Holdings. Effettivament fl-5 ta' Novembru, fil-5 ta' Novembru, irċevejna korrispondenza mis-Sur Raymond Fenech għan-nom ta' GEM Holdings Limited flima korrispondenza huwa għadda biex għadda numru ta' minuti, kopji ta' minuti illi ġew ċirkolati lil dana l-membri ta' dan il-komitat. Din irid tirrileva illi f'dawna il-minuti li ġew mgħoddija jkopru il-perjodu bejn l-2013, l-20 ta' Diċembru l-2013 u l-14 ta' Lulju 2016, jiġifieri perjodu prattikament ta' ftit iktar minn 3 snin. Però irrid nirrileva wkoll kif naħseb qed tinnotaw intom ukoll illi dawn il-minuti ġew mgħoddija lilna diversi partijiet minnhom redacted, blacked out. Jiena fil-ferma tiegħi naħseb u ta' dar il-komitat dan ma naħsibx li huwa aċċettabbli għar-raġuni illi dak li ġie blacked out, jew ħafna minn dak li ġie blacked out f'dawn il-minuti li ġew mgħoddina lilna effettivament mhuwiex materji ta' aspett finanzjarju jew ta' imma affarijiet bażiċi. Pereżempju, ġie blacked out minn kienu n-nies preżenti għal dawna il-board meetings. Jiġifieri dawn huma minuti ta' board meetings li saħħu, però laqqas għandna kollox blacked out ta' minn kien preżenti u minn kien in attendance. Jiġifieri qed nifhem illi f'dawn il-board meetings kienu jkunu nies preżenti, qed nifhem allura kellhom ikunu d-diretturi, u nies li huma in attendance. Jiena wkoll jiġifieri hemm blacked out l-iktar affarijiet bażiċi ta' min għamel xiex. Jiena min għal xiex, min tħallas għal xiex, min kellu jieħu xiex, min kellu jagħti l-parir fuq xiex, meta kellhom jitlestgħu ċerti affarijiet, x'kienu sal-punt illi dawn il-minuti li ġew mgħoddija jekk qed inkunu onesta ma' nafusta. Ma taqbadx tajf tagħhom. Jiena qed nifhem illi hawn barra hawn is-Sur Ray Fenech. Allura jiena qed nitlob lil dan il-komitat li naqblu illi fil-waqt li nsejħu lis-Sur Ray Fenech biex jidħol f'dan il-komitat, ninformawk illi dak li ġie ppreżentat lil dan il-komitat mhuwiex aċċettabbli għar-raġunijiet li għandek semmejt, u naturalment nitolbu dawn il-minuti jiġu sottomessi b'mod illi għall-inqas ikunu jiftemu għalina biex taslu l-konvenzjonijiet tagħna u mbagħad b'mod responsabbli naraw x'għandna nagħmlu b'dawn il-minuti. Jiena nistgħu napprezza illi jista' jkun hemm ċerti aspetti illi jmorru lilin mill-mansjoni ta' dana il-komitat, però nifhem u napprezza li aħna biex nagħmlu xogħolna għandna dritt u għandna l-poter li tolbu dan din l-informazzjoni li qiegħda tintalab. U allura nitlob hekk joġbok li s-Sur Ray Fenech biex jidħol hawnhekk. Good afternoon, Mr. Fenech. Mr. Fenech, dar il-kumitat ġew mgħoddija minnu il-minuti il-korrispondenza illi ġiet iċ-ċirkolata minnek ma' segretar tal-komitat. Fil-fatt intom ippreżentajtulna sitt kopji tal-minuti tal-kumpanija GEM tal-GEM. Ekko. Però Sur Fenech jiena u dan il-komitat qed nifhem li qed innaqblu fuq dan il-punt, jiena nifhem u dan il-komitat jifhem illi jista' jkun hemm materji illi imorru li lil mill-mansjoni ta' dana il-komitat, allura mhuwiex fl-interess li tagħna li nkunu nafu, però dak li ġie ppreżentat lilna
mortu fil-fermata dar il-Kumitat Overboard, fis-sens li intom bloccajtu l-iktar informazzjoni bażika ta' dwar dawn il-minuti. Jiġifieri biex nimxittik eżempju, intom fil-minuti li tajtuna, tajtuna minuti fejn l-ismijiet tal-persuni preżenti f'kull laqgħa huma blokkjati, whatever. Nanna pari li GDPR jista' jkollna xi ħaġa. Ma issa jekk inkomentuna indemnity, jekk inkom tagħtu indemnity, allura wieħed jista'. Mister Fenek, bir-rispett kollu. Intom għaddejtulna il-minuti ta' ħames laqgħat. Ta' dak li sar bejtu taw minn l-inception sal-financial close. Daw, ma' muxu, daw tajtuna, ħames zebras tajtuna, intom. Il-lin, lin jisue. Onorevoli, daw, ma' ġifiri, paragrafi maqtuajn, ismijiet. Iwa, jekku ma' affarijiet. Minn għalxiex ma' jeżistix, ma' tista' tifhem xejn. Ġifiri, tal-kumitat għamillek talba. Għana s-sidinnikom biex narawon fl-imkien u tajtulna. Jien ta' għandi l-autorità li tistgħu tarawhom, però l-intikom jien għana mlu ċara jien qiegħed hawn nirrappreżenta bord minix. Ma di għalik aċċettabbli imma. Jiġifieri ma tifhem xejn. Lamin ħal xiex, lamin ipropona xiex, lax xifti. Allura ħajkun hemm aħna saqsejna wkoll li ma jiġux ippubblikati u sal-lum għandna m'għandna l-ebda risposta sa jiġri minn dawn il-minuti. U għax issa hemm tal-IGM ukoll illi ma stajx nirrappreżentahom illum għax għadhom qed jidhruhom u jagħmlu. Dikha napprezza, iwa le u nispera li fiżmeq qasir. Għalhekk batlek fuq iġem. Jiena Sur Fenek, jiena qed ngħidlek, dan il-kumitat ma jinteressax xejn oltre dak illi qed jiġi investigat. Però dak li tajtuna naħseb tapprezza biżejjed ukoll illi ma taqbadx tarf, ġifi ma. Onorevoli Fenek. Ma jinftijemx. Minix il-persuna li għamelt il-blockouts. Minix il-persuna li fem fil-liġi tal-GDPR, ta' financial sensitivities, jina nista' nifhem financial sensitivities, però jina. Sa' sitra jina għattilkom, proponejt li xaħat min jrid jista' jiġi għarhom u flimkien niddeċiedu u mhux blakkjati ġifieri. Ma taħdimx hekk, basta. Ma taħdimx hekk. Jiena commercial sensitivity. Il-kamra għaw dan il-kumitat jitina indemnity li kull danni jew xi ħaġa nistgħu niffiċċjaha fuqha jikkaverjawna, għax hekk tikkaverjawna allura. M'intix f'pożizzjoni li titlob dal-kumitat tal-qawm. Mhux titlob dal-kumitat jitolbok hu. Aħna rridu. Aħna rridu il-minuti biex inkunu nistgħu nagħmlu analiżi. M'għandix intenzjoni niksu xi dritt tagħkom, assolutament le. Ma li tiġi tgħidli. Li l-isem ta' direttur ta' kumpanija. Jew min stieden, min kim stieden għallaqa ta' bord ta' direttur ta' kumpanija li għattir xivi flus finanzi il-gvern għal-proġett daqsek ma' s-sieċ. Ija kustjoni. Ija kontrat, mux ma' l-gvern, jem kontrat ma' l-għana marta. Sa' bir-rispet kollu ġiviri, this is a commercial. Yes. Flus ta' t-njadu xaħġa ma' t-il-gvern. Daw, ma' flus publiċi. Yes. Ta' xie ta' kullħat. Ma' s-sibxie kontesta dak il-gvern. Li tiġi tajdi illi l-ismijiet ta' ta' minn kien preżenti għalmenu u minn għalxiex. Minn kien preżenti għalmenu ma' għadhomx maħna l-lum, allura il-parir huwa tista' kun qed tikser il-liġi tal-GDPR. Fuq isem ta' persuna. Fuq isem ta' direttur. Issa, inti sa fejn naf jien avukat. Fuq isem ta' direttur tikser il-GDPR. Il-parir mod jien minn avukat. Issa kien. Naf titkellem mal-avukat, jien minn avukat. Prof dejtinna kopja, laqqas biss huma affirmati. Dawn il-minuti. Dak hawnhekk hawn dikjerazzjoni ta' Dr. Michael Gregg li kien segretarju mill-ewwel ġurnata. Ma nibda waħda mill-firmata ta' ġifieri. Jekk hemm bżonn jendorsjom, mhux m'għandix problema. Però kien hemm skuri tra. Ma daw. Fejn tiddikjara li dawk huma l-minuti kollha. Mitra tiegħu tal-5 ta' Novembru fejn qed jgħid li mill-incorporation tal-kumpanija kien dawn il-laqgħat li saru. Il-li saru laqad f'dawn il-ġrani. Sar 31 ta' Diċembru 2017. Ġi dan huwa s-segretarju tal-bord li kien dejjem. Qed nikkonferma. Ġi inti qed tgħidilna jekk Michael Gregg qiegħed f'pożizzjoni li jiġi hawnhekk quddiem dan il-kumitat issa hux f'dan il-format jew format reddat jew format mhux pubbliku. Jiena, Sur Fenek,
jina musse raqbat u nipublikaw dawna il-minuti biex najdu publikajna il-minuti. Ġirat, mux etnatu trattament partikolari, ġi kienem ħafna drabi istanzi fejn aħna derilna illi fil-waqt li huwa relevanti għal konsum ta' dan il-komitat, imorx ma jmur oltre minn dak. U jina għadma dak il-linja ħanżom. Però jina għallu għal paritija biex tisblokkaw din is-sitwazzjoni hija illi fil-moment li aħna nitolbu, jina naħseb allura lill-Dr. Michael Gregg, huwa jiġi u fil-format li dridna li għandna niltaqgħu miegħu narġgħu nduru dawna l-minuti. Issa dan għandu xi qasam mal-ġem. Ġem, issa ġara l-IGM qed imorru ġurisdizzjonijiet huma kumpaniji rappreżentati. Issa fuq l-Electrogas Malta Limited. Il-holding company jinti smajtek is-semmija. Dik ma għandix minuti, skont Dr. Gregg ġviri, għax dik kun għaws sar darba biex il-financing il-self li għet jgħamlu shareholders li l-kumpanija, tamlom trwet memx. U għallura. Jispiegħaw fil-kas taġaj. Kux nistaċaħa, l-għanis fuq il-minuti, nasbti u kenna ftit iktar informazzjoni, kien ikun aħjar, però irdun u koll nirrispettaw illi dinja kumpanija privata. U jina naqbel, jġbirek, jikonna l-Dr. Michael Gregg, nil-taqqu miju anka mux fil-forma tal-komitat imma rappresentanti mizzewċ naħat u naraw dak kollu li għanna naraw. Naħseb li naħseb li nkunu qegħdin nilħu l-għan li naħatakom u naħatakom u naraw dak kollu li għanna naraw. Għasax li prezenti. Għasax li ġastu spiċċa. It was agreed that ċaħat speaks to ċaħat to do ċaħat ċaħaġa ma di fajn ftemu xġibi Mr. Chairman as indenietru jek tistennini nispiċċa biex tara xiex kont qed nipropon ġviri dal-kumitat l-ewwa tal-oppożizzjoni u qasdaq belli kont qed taqbel miegħek imma naqas tajt niċaħ nispiċċa li kont qed ngħidlek illi ejja naħtru persuna aħna m'għandna xejn. Kontra ġiri, intom tkunu l-ħaqtu l-antakom u aħna nkunu u koll rajna il-minuti illi jem, aħna man sibu lebdo ġezzjoni l-għawdin il-talba illi qed jagħmel Mr. Il-pariti għaj huwa li niddeċidu on the way forward, mux dan l-istadju, ma tana forsi u anka l-forma li nastin. Sur ċermen imma, biex nikjarifika, jiena mandi lebda poter, jew autorizzazzjoni nagħmel irrid. Ġieri jiena li jinkom tixtiju jien nirreferi u ma nasibx li hemm oġġezzjoni. Għax jisni ġejt jietaw, najdilkom le jew iwa jiena, min hix autorizzat. Però qed nifhem li inti awtorizzat tgħidli għalli qattin, nafu di tam Dr. Gregg. Tal-minuti iva. Dak kien diġà saret anke bil-kitba wkoll. Tibnija wkoll li hawn il-ġem qalu jekk tridu fora li ma kkunx live, tista' taraw jiena. Issa, jiena qed nifhem x'qed tgħidilna, l-parti tiegħi huwa lill-kollegi, l-parti tiegħi lilkom huwa illi fimna x'in is-sitwazzjoni u nirregolaw il-pożizzjoni tagħna meta jkun il-mument opportun. Jiena naħseb ma għandek daqshekk sorfenek, grazzi ħafna. Ma fimx jiena fuq tal-elettrogas se jiġi. L-elettrogas inkom tafu li hija rappresentata hemm tliet shareholders, il-ġem, il-Siemens Projects, m'nafx eżatti, u hemm is-Soper Trading. Dawn huma tliet shareholders. Issa dawn kull ma jagħmlu għax issa bdejt tħarf fil-bord u sal-ewwel bord nhar il-ħamis kif għattilkom għax ġew minn barra u sal-ewwel bord u kollox. Dawn kull m'għandhom kull ma tagħmel li qed nesperjenza jien illum illi kull ma jiġi deċiż imur legal departments tagħhom u compliance offer. Qabel jgħidu l-ek jgħu jgħu l-ek. Ġiri, il-pozizjoni tal-elettrogas, miex ta' sekkija, li jgħet jgħamlu li jgħidukom il-minuti blegd, jgħina. Pero, sur fenek, għet nifem li jgħet titkellem, insa l-kappel tal-ġem, għet titkellem fisem l-elettrogas issa. L-elettrogas jgħina l-unika raġuni għalfejn maħni ġeddin ninsistu għall-istess ħaġa li s-sistema fekru. Għax fimt li għadkom il-tqajtu l-ħamis li għadda. Komunikajda. Issa, allura dik hija l-unika raġuni għalfejn għadna. Jiena allura b'xi ħadd minn naħa issa ta' l-elettrogas wara llum,
tidu t-informa u natidu ta' dulna dak li għandkom ta' deli l-kom li deċidu li għandana d-dulu, għalli għahna nkunu s-sanni regala u ruħna u koll fil-konfront. Jini spera li s-sanni għetnej fil-għodu nkuni għaf pozizjoni, naddi envelop l-segretarja li tkun tista ta' d-dialli l-kom, bat t-kommenta u fuħam. Ok, grazzi. Grazie. Nistenna di komunikaw għal komiġi bieri. L-intiza ija. Habba, doktor. Fuq ġem, kellimna kif għan it-kellimna. Fuq elektrogas għan istenna minn għandek. Jow minn xaq, minn rappresentant l-elektrogas. Tajje? Ok, grazie. Grazie ħafna. Mela, najtu għek joġbok li xxut. So, għabel tajjat l-utini, tini minutek joġbok. Mela, tajjeb illi namlu reżumet għax in situazzjoni jiena naħseb illi jiet infakkar dan il-Kumitat qiegħed jiltaqgħu u jiddiskuti issa l-diversi ġimgħat ir-rapport tal-Awditur Ġenerali bil-paċenzja kollha jkun preżenti dawn il-laqgħat dwar il-proġett u l-assistenti tiegħu skuża ruħi dwar il-proġett tal-elettrogas. Infakkar dan huwa Kumitat tal-Parlament, il-Public Accounts Committee, li kontra il-Kumitati l-oħra ta' dan il-Parlament, huwa kumitat importanti u dimensjoni forsi differenti minn kumitati oħra, fis-sens li dan huwa kumitat li għandu ċ-chairman tiegħu maħtur minnaħa ta' l-oppożizzjoni, però il-kompożizzjoni tiegħu hija ta' maġġoranza minnaħa tal-Gvern. U allura meta jikonna situazzjonijiet, jikun hemm żgur situazzjonijiet bħalma kellna ftit tal-minuti ilu fejn jkun hemm bżonn allura il-kunsens ukoll tan-naħa tal-rappreżentanti tal-Gvern biex ċerti passi, ċerti miżuri jkunu jistgħu jittieħdu f'dana il-Kumitat. Tiftakru illi għal tleġimat sħaħ l-Onorevoli Konrad Mizzi kien għal xi raġuni oħra biex ma nirrepetix kien ma ġejx quddiem dan il-Kumitat, l-aħħar laqgħa ta' dan il-Kumitat ġi. U beda jagħmel dik li huwa sejjaħ preżentazzjoni orali, nafu illi skont ir-regolamenti membru li persuna titella tixhed quddiem dan il-Kumitat għandha d-dritt li tagħmel preżentazzjoni orali, però naturalment l-appell tiegħi u ta' dan il-Kumitat huwa li dan il-preżentazzjoni orali tieħu żmien li għandha bżonn, però mittu ma titwax inutilment. Illum qed nifhem li l-Onorevoli Konrad Mizzi ħa jiġi biex ikompli jixed tal-każ, jiena nissolleċita l-Kumitat illi kemm jista' jkun. Illum nippruvaw inwaslu għat-tmiem tal-preżentazzjoni tal-Onorevoli Konrad Mizzi. Biex imbagħad kif diġà tkellimna f'laqgħat waħda tal-Kumitat, dar il-Kumitat, kull membru tal-Kumitat ikun jista' jagħmel il-mistoqsijiet tiegħu. Mister Chairman, naturalment kif qed inti huwa dritt ta' kull min jiġi hawnhekk illi jagħmel il-prezentazzjoni tiegħu. Iktar ma tintemm il-prezentazzjoni li għandna quddiem iktar tkunu tista' tibdew anke intom u aħna nagħmlu l-mistoqsijiet li għandna nagħmlu. Ma naħsibx li għandna nimponu limitu, ma naħsibx li għandna nagħmluha ċara li x-xut illi iktar ma jkun fil-qosor u anke nappella lilkom iktar illi inqas ma ninterrompu allura inqas neħelsu il-presentation illi għandu l-Onorevoli Mizzi malajr. Mela, nistgħu nsejħu x-xhud hekk joġbok. Qed nifhem illi hawn il-midja preżenti u allura. Il-midja ritin jistgħu jieħdu hawn x'għandhom jistgħu. Iva. Tidħol jitlu il Mela, good afternoon, et ma nafx ħax ma xfemnix, għaw il-medja mbarra, Iva. Skużi? Il-medja, mawx? Le, kien għaw, naħseb ta'. Mela,
onorevoli Conrad Bizzi, inti ħatkompli tagħmel il-sottomissjoni orali tiegħek li bdejt il-ġimgħa l-oħra. Infakrek onorevoli Mizzi illi inti qed tixhed bil-ġurament, għadek bl-istess ġurament tal-ġimgħa l-oħra, ġurament nifhmu napprezz li taf xi jfisser li tajt is-sowwa, is-sowwa kollu u xejn anqas mis-sowwa. Naturalment, allura qed nitolbok biex mod immedjat tibda bid-deposizzjoni tiegħek. Naturalment, Timzi, nafu fejn saf il-ġimgħa l-oħra, nafu sa fejn wasalt. Aħna lesti nisimgħu, però ma rridux nisimgħu repetizzjoni dak li għad il-ġimgħa l-oħra. Good afternoon. Grazzi tal-istedina għall-arboħra. Kif tafu jiena qiegħed hawnhekk bħala ex-ministru, bħala membru parlamentari u aċċettajt li nispjega l-proġett tal-qalba tal-gass mill-ħef juru għall-gass fil-kuntest dejjem tar-rapport li jagħmel l-Auditur Ġenerali. U illum se nkompli daqsxejn bil-preżentazzjoni orali minn ħati għaj. Nisper ovvjament li din id-darba wara forsi anke l-kritika li naħseb smajtu dwar wkoll minnaħa tal-Oppożizzjoni. Nisper li tkun daqsxejn laqgħa aktar kordjali. Obviously l-Honorable Fenek Adami bħala chairman ikk inżommu daqsxejn l-ordni tejn ħafna naħseb. U l-agenda nistgħu nibqgħu għadejn bija. Tibda bil-presentation. Kemm jista' jkun pass maġel. Id-darba l-oħra l-Onorevoli Akkunina kien semma obviously li dan mhuwiex an impartial forum. Fine, all well and good, you're from the opposition and obviously qed tikkritika l-proġett dak iż-żmien, mhux qed nippretendi li ma jkunx hemm bias, però tal-inqas nippretendi li at least you'll be open to persuasion. You'll be open to listening to a different point of view u fejn hemm raġun, fejn ma taqblux ma jimportax ma naqblux. Dak huwa naħseb il-punt kardinali. Jiena llum di darba nixtieq nifok aktar fuq punti tekniċi. Darba l-oħra tkellim dwar il-kuntest tal-rapport tal-Auditur Ġenerali, tkellim dwar il-ħtieġa li jorħsu l-kontijiet dak iż-żmien, kif kienu għoljin għal kif taqsu l-kontijiet. Tkellimt ftit ukoll u jsemmija wkoll l-awditur fuq l-ambjent u fuq is-saħħa tal-poplu. Tkellimna fuq l-outdated equipment u l-importanza li kienna dak iż-żmien li nagħlqu l-Marsa Power Station u dell-Imara 1 ukoll li kienu jaħdmu bil-heavy fuel oil. Tkellimna wkoll dwar is-sitwazzjoni tal-Malta, il-credit rating agencies u l-ekonomija. U ir-rapport tal-auditur sar ukoll f'kuntest, fil-fatt chapter sħiħaf tar-rapport tal-auditur jitkellem ukoll dwar state aid u l-clearance tal-state aid u l-fumi ta' garanzija, li llum xtaqt nitkellem ukoll dwar din il-garanzija. Dan kollu sar fil-pjan biex naqilbu mill-gas mill-heavy fuel oil għal energy mix ta' gas interconnector u affarijiet oħrajn. Spjegajt ukoll li l-alternattiva dak iż-żmien ma kienx hemm, l-alternattiva li kien ippreżenta li dak iż-żmien tal-Oppożizzjoni permin segretar finanzi kienet li l-kontijiet jiżdiedu. U tajb ngħid ukoll li dak iż-żmien ukoll kien hemm country-specific recommendations dwar Malta min-naħa tas-settur. Dwar is-settur tal-enerġija fejn kienet on an annual basis quasi every 6 months il-Kummissjoni Ewropea kienet tgħidilna oqgħdu attenti għax dan is-settur jekk mistaqsu ħsiebu mhux biss qed jiffettwa l-kompetittività imma qed jiffettwa wkoll lill-pajjiż u lill-finanzi tal-pajjiż ukoll. Elenkajt ukoll il-proċess ta' kompetizzjoni ġifier m'għandix għalfejn nerġa' nidħol fih din id-darba u kkwotajt ukoll xi punti li għamel ir-rapport tal-Auditur Ġenerali dwar il-proċess li kien fair and transparent u dwar l-administrative improvements li setgħu saru, però dejjem insista l-Auditur li anki kieku dawk l-affarijiet kienu jitranġaw xorta waħda l-għażla kienet tkun ma kienx tinbidel l-għażla, ġifieri xorta waħda l-elektrogas kien jintgħażel f'dan il-kuntest. Tkellimna wkoll dwar il-proċessi tal-permessi ambientali. U naħseb din hija xi ħaġa importanti ħafna wkoll għaliex morna quddiem żewġ foras importanti mhux biss il-Planning Authority manki dak iż-żmien l-era and everything else u obviously applikajna mhux biss għal-development permit u l-planning permit però anki għall-IPPC li huwa l-operational permit ukoll li għandu parameters ibsin ħafna fuq li għandu li għandu xi qasam mal-ambjent. U dak iż-żmien kulħadd kien ivvota favur magħna li fil-Partit Nazzjonalista
li kien ivvota kontra is-saħħa tal-poplu. Punt li ma jiġi darba l-oħra kien li permezz ta' trasformazzjoni tal-Enel Malta f'stemp ta' 3 snin l-Enel Malta qalet bħala profits mal-100 miljun. Ġifieri dan hija xi ħaġa straordinarja wkoll. Dan apparti li traħsu l-kontijiet bi 25%. Tajna lura l-poplu Malti għaw xi 560 miljun fi traħis tal-kontijiet ta' dawlu l-ilma. U illum il-ġurnata għadna nibbenefikaw minn dawk it-tariffi jorħos. Dan il-proġett fisser li l-prezzijiet baqgħu fissi għal numru ta' snin u llum se nitkellem fuq il-fixed price contract kif ġie stabilit dan. L-eluq għal darba l-dejjem tal-power stations antiki li kienu jniġsu u jħamġu u li kienu ħalqu mart respiratorju fin-nofsinhar ta' pajjiżna. It-twaqqih taċ-ċumnija ta' Delli Mara, prezzijiet irħas u aktar stabbli, energy mix aħjar u aktar flessibilità biex nużaw l-impjanti li huma orħos, sigurtà fil-provvista tal-elettriku u wkoll arja aktar nadifa. Issa se inkompli billi niddiskuti elementi tar-rapport tal-awditur. Għandna 600 pages, hemm numru ta' chapters u se nibda nispjegom at least dawk li huma sali, jintu se tħol fid-dettall kollha perswas li fil-mistoqsijiet tagħkom se saqsuni affarijiet oħrajn ukoll. Ħafna minn dawn il-kunċetti kienu innovattivi wkoll u komplikati u xtaqt ukoll nirringrazzja l-awditur ġenerali u t-tim tiegħu tax-xogħol li jagħmlu għax dan huwa rapport dettaljat ħafna. It's no mean feat li tifhem dal-proġett u l-kumplessitajiet ta' power purchase, tal-financing, tal-estate aid approvals, ġifieri għamlu biċċa xogħol tajba ħafna. U aħna nilqgħu il-recommendations tal-awditur kien hemm areas fejn qbilna magħhom, kien hemm areas oħrajn li forsi inqas qbilna dwarhom. Ġifieri dawk huma punti importanti. L-ewwel punt li xtaqt insemmilhom huwa għalfejn morna l-proġett wieħed. L-Auditor Ġenerali saqsi għalfejn morna l-proġett wieħed tal-gass u l-elettriku. Ma stajtux taqsmu il-proġett fit-tnejn, ma stajtux ikolkom proġett għall-gass u proġett ieħor għall-elettriku. U l-awditur qal ċar li kellna bżonn dan il-proġett ta' nibdew minn hemmhekk, ġifieri dan huwa fundamental principle, ġifieri irrispettiv nagħmlux proġett wieħed jew tnejn, dal-proġett kien hemm bżonnu. Kien spjega bl-iktar mod ċar li ma nistgħux nibqgħu dipendenti fuq l-interconnector, id-domanda tal-elettriku kienet żdiedet. U l-impjanti li kienna ma kienux environmentally friendly. Ġifieri il-policy tagħna kienet ċara bħala gvern, il-policy li tajna l-Civil Service u anki l-Bord tal-Enel Malta bħala kif taqba' tgħid bħala shareholder imperative jew political imperatives kienu li naqilbu għall-gass mill-heavy fuel oil. U naħseb din kienet importanti hekk kif id-domanda kienet żdiedet u konna qed nippikjaw mal 450 megawatts peak dak iż-żmien. X'taqt nispjega għalfejn morna l-proġett wieħed integrat tal-elettriku. Kif ukoll għall-provvista tal-gas. U fuq kollox, xtaqt nispjega wkoll għalfejn morna l-outsourcing u daħħalna investiment privat u ma mornix ma sarx permezz tal-Enel Malta. Kien hemm l-option ovvjament ukoll li l-gvern jagħmel dal-proġett u jibniħu l-power station u l-impjant tal-gas. U xtaqt nispjega għalfejn dan ma sarx dak iż-żmien. U dawn huma punti wkoll li saqsa l-Awditur Ġenerali wkoll. Irridu niftakru wkoll li l-Enel Malta dak iż-żmien kellha madwar biljun euro dejn, jiġri ammont straordinarju. Irrid infakkar li apparti dan din il-biljun euro dejn kienet titlef il-flus, it was bleeding money. U ovvjesli l-Enel Malta kellha nkwit kbir u ma setax tiffinanzja proġett bħal dan. Ġifieri ma kienx se tkun kapaċi li it raises the capital, il-financial capital u il-financing biex dan il-proġett iseħħ. U il-banek dak iż-żmien, back in 2013, meta aħna ntajna magħhom ukoll, kienu qalulna wkoll li biex l-Enel Malta ikellmuhom irridu tal-inqas ikollhom l-assigurazzjoni li l-gvern se jagħmel tajjeb għal dak li tagħmel l-Enel Malta. Ġifieri l-Enel Malta kienet obviously junk rating dak iż-żmien, ma kienux jafdawhom. Ġifieri kien impossibbli l-Enel Malta kienet tmur quddiem il-bank u tgħidlu isma' jien nixtieq nagħmel dal proġett. Għaliex il-bank kienet tgħidlu jiddispjaċini biljun euro dejn u b'telf ta' 100 miljun euro fis-sena ma nistax inselfek. You're not reliable, ma tkomx pjan a turnaround. Tajb ngħidu wkoll li l-gearing ratio dak iż-żmien kien straordinarju. X'inhu l-gearing ratio? Il-gearing ratio ifisser il-percentaġġ your ratio bejn id-dejn u l-valur tal-Enel Malta. L-Enel Malta kellha iktar dejn milli kien il-valur tal-assi tagħha. Immaġina, id-dejn ta' Delli Mara 1 ta' 1989 kienet għadha laqas tħallset, laqas bdiet titħallas. U il-Gvern Nazzjonalista dak iż-żmien kisser anki l-valur tal-art tal-madwar li aħna mbagħad irnexxina llum il-ġurnata noħolqu apprezzament u adapitata l-IC Regeneration tal-Marsa
dan il-proġett u din l-erja ta' sod sa tiħu r-ruħ għaliex m'hemmx impjanti operaw fuqha. Sfortunatament, lanqas il-gvern fil-bidu tal-2013 ma seta' jidħol għal dan il-proġett. Għaliex Malta kienet flexessive deficit procedure. Ġifri tgħidu li il-proġett ma setax jagħmlu l-Enel Malta, ma setax jagħmlu l-gvern bil-forsi s-settur privat trid jagħmlu. L-Enel Malta kellha excessive deficit procedure. X'ifisser dan? Ifisser li ma setax bħala gvern ma stajniex niddejnu iktar ridna bil-fors. Noħolqu l-ġid u nikkrew formula ekonomika ġdida biex iva jirnexxinna li noħolqu li konna biżejjed konna biżejjed nifsu d-dejn jibda jinżel bħala percentaġġ tal-GDP u l-gvern jistgħu l-proġetti ġodda. Ġifieri fil-prinċipju din hija wkoll raġuni prinċipali għalfejn kellna mmorru għall-investiment privat sabiex neqilbu il-provvista tal-enerġija minn waħda li taħdem il-heavy fuel oil għall-gass. Kien hemm metodi oħrajn li esplorajna li kienu jinkludu anki l-option li l-Enel Malta tieħu l-proġett direttament f'idea jew parti minnha. Madankollu dan kien se jkun ta' problema minħabba kif spiegajt il-fatt li l-Enel Malta kellha bżonn investiment kapitali qawwi ħafna u wkoll li kienet se tidħol f'riskju tal-operations. U dan apparti l-fatt ukoll li l-Enel Malta dak iż-żmien ma kellix esperjenza fl-operat tal-liquefied natural gas u dan huwa punt importanti ħafna. Dan ifisser li l-Enel Malta ma kienx taf kif tixtri l-gass, kif taħżnu l-gass, how to store it, how to process it, kif taqilbu minn liquid format għal format li huwa gasified biex ngħidlek, u kif ukoll tassigura li ma jkunx hemm inefficienzi. Konna wkoll ħadna konsiderazzjoni jekk hux aktar favorevoli li l-Enel Malta tidħol f'kuntratti mas-supplier tal-gass direttament, mod dirett. Qabilla l-Enel Malta minn flok tixtri l-elettriku u l-gas mat l-elektrogas. L-elektrogas kien jiżviluppa jew min kien jirbaħ il-kuntrat kien jiżviluppa l-impjant u jiżviluppa l-affarijiet li għandhom x'jaqsmu ma' dan ir-rigward u l-Enel Malta tixtri l-gas minn post ieħor, kienet possibbli li ssir din l-awditur saqsija wkoll. Iżda dak iż-żmien fimna li dan it-tip ta' kuntratt seta' jiddistabilizza d-demand id-dynamics ta' risk allocation. Għal din it-tip ta' transazzjoni aħna bdejna nixtru mhux l-impjant, bdejna nixtru l-elettriku bdejna nixtru l-gass. Kieku għamilna hekk kien isir sempliċi tolling agreement fejn l-elettrogas kon ħalsuha biss talli ddawwar il-magna. Fimna wkoll li f'dan ix-xenarju l-Enel Malta tkun qed tieħu riskju biex tipprovdi l-gass għall-elettrogas u għall-impjanti oħra wkoll. Minkejja l-fatt li l-Enel Malta xorta tkun qiegħda tħallas għall-infrastruttura tal-elettrogas u l-availability payments. Jiġri jekk kellna żewġ suppliers u l-gass mhux available, xorta titħallasom l-elettrogas tal-impjant. Allora, iktar jaqbilek li kollok one entity li jieħu riskju. U f'dan il-każ partikolari jekk l-elettrogas m'għandix is-supply tal-gas aħna ma nħallsuqux tal-elettriku u għandsi ntuha l-penali u tħallas il-penali ta' dwar dan. Fimna wkoll li dawn ix-xenarji ridna nevitawhom kemm jista' jkun, speċjalment minħabba il-fatt li dak il-perjuda ta' żmien l-Enel Malta ma kellix esperjenza biex timmaneġja dak tip ta' kuntratti. U nasal aktar il-qudiem biex nispjega wkoll li forsi jasal iż-żmien iva li il-kuntratti jevolvi b'tali mod li l-Enel Malta timmaneġja dawn is-servizzi. U fil-fatt fil-kuntratt għandna tliet periodi. Għandna periodu tal-fixed price contract fejn il-prezz tal-gass huwa fiss, għandna periodu fejn il-price huwa index mal-prezz taż-żejt u xorta waħda marbutin l-elektrogas li jipprovdu nas-supply tal-gass. U t-tielet periodu l-Enel Malta għandha l-għażla minn jerten il-qudiem li jew tixtri l-gass si, jew taqbad l-elektrogas u ta' għandha l-options kollha miftuħin għalija. Jew inkella jkella jrid ikonna wkoll il-pipeline tal-gass. Għalhekk kieku morna li żewġ proġetti separati, l-operaturi xorta ma kellhomx fejn jaħżnu il-gass ukoll. Ġifieri dak iż-żmien ma kienx tanki tal-gass, ma kienx floating storage unit, ma kienx ġetti biex u pipeline to shore, dak kollu li jiġi żviluppat, għalhekk kellna bżonn proġett wieħed. Apparti minn dan kollu, il-koordinazzjoni bejn il-partijiet jew operaturi differenti tiżdied u l-proġess jiġi komplikat wisq. Apparti minn dan ukoll, ma tistax tqabbel Malta, u dan punt importanti wkoll within the context tal-rapport tal-awditur, ma' pajjiżi ikbar. Dan għaliex kif tafu fl-Ewropa s-suppliers tal-gass għandhom swieq differenti u hemm ħafna klijenti. Malta jekk għandek supplier tal-gass, l-Enel Malta biss jista' jbih, ma jistax jbih il-terzi. Infakru li d-dinamika tas-suq dak iż-żmien kienet u għadha wkoll permezz ta' deroga li kien applika liha il-Partit Nazzjonalista li l-Enel Malta jkollha tkun l-unika operatur fil-retail, fil-supply tal-elettriku. Aħna minna ħadana ftaħna il-generation market u l-lum il-ġurnata għandna 3 operators, 4 nsi u iktar.
għaliex għandna l-electrogas, għandna ix-xang electric power, għandna l-enemal ta' self, għandna l-interconnector u għandna s-sorsi rinnovabli wkoll. Minħabba d-dinamika ta' s-soq fil-pajjiż bħal Malta, ir-riskju kummerċjali fil-ħażna u fil-provvista tal-gass huwa kbir ħafna. Fil-waqt li r-riskju fil-ġenerazzjoni tal-elettriku huwa faċli li tħaddem magni, anki gvern nazzjonalista kien kapaċi jagħmel il-BWSC plant. Jiġri il-komplikazzjoni kienet biex iġib il-gass biex timmanaġi l-logistics tiegħu u from liquid form iġibu into gasified form. Għaldaqstant ma stajċ ikollok kuntratt wieħed li huwa riskjus ħafna u lieħor li m'għandux riskju. Il-blended risk kien wieħed li jagħmel sens għal suq biex jieħdu dawn ir-riski. Għaldaqstant żewġ kuntratti ma kienux jagħmlu sens għaliex sakemm l-Enel Malta ma kienx lesta terfa' ċertu riski. Ma konniex insibu operatur tal-gass, iżda konna nsibu ħafna kumpaniji li kienu fil-fatt kapaċi jagħmlu l-impjanti tal-gass, l-impjanti skużawni, l-impjanti tal-power station. Kif fil-fatt kienu kapaċi jagħmlu wkoll il-Partit Nazzjonalista meta sabu il-kuntrattur tal-BWSC fuq l-Yellow Pages. Dan ma kienx jagħmel sens, għalhekk għażilna proġett wieħed fejn l-Enel Malta ma terfax il-commercial risks u l-operator ikollu taħlita bilanċjata tar-riskju tal-proġett. U fuq dan l-aspett x'taqt ukoll nidħol fuq l-aspett ta' kontabilità. Bil-kuntratti li saru u l-mudell kif inħadem, l-Enel Malta għandha punt wieħed ta' kontabilità minħabba l-fatt li l-kumpanija Electrogas assumit ir-responsabilità kollha tar-riski fl-operat tal-kuntratt. Proġett integrat tefa' ħafna mir-riski fuq is-settur privat u mhux ħadithom l-Enel Malta. Ma kenniex cost overruns li jassorba l-gvern. Kien hemm cost overruns fil-proġett, imma dawk assorbuh l-Electrogas u l-kuntratt tal-Enel Malta ma nbidlu xejn. Fil-fatt il-proġett sewa ma nofs biljun euro ferm iktar milli kien stmat, imma li ġara huwa li rate of return li tal-Electrogas naqas u iva il-cost overruns il-poplu Malti ma ħarġx il-flus għalihom. Dan bil-kontra għal dak li ġara Mater Dejn fejn il-cost overruns kienu biex ngħidlek żdiedu by a multiple of six, ġifi sitt darbet aktar milli kien stmat. Ma kenniex ukoll ir-riskju tas-supply of gas, illum il-ġurnata il-poplu Malti għawxi jifimni meta jħares lej Spanja, lej l-Italja, lej l-Ingilterra, lej Franza, anki lej Central Europe, u għadna ma rajniex problemi ġodda li jafikun hemm anki fl-Ukrajna din is-sena, fejn iva jekk ma jkollok supply tal-gas fix-xitwa, jkollok problema. Għaliex il-prezz tal-elettriku miż-żejt u mill-interconnector jisplodi u ma jkollokx prezz alternattiv. Tajjeb ngħid ukoll li r-riskju tal-hedging u tal-pricing ma mlitux l-Enel Malta, ġieri r-riskju tal-hedging u fuq dan se nitkellmu ktar tard ġarritu l-kumpanija l-Electrogas. Aħna għandna agreement tas-supply tal-gas ma l-Electrogas, m'għandniex agreement mas-sokar jew max-xell, aħna nafu biss l-Electrogas u mhux qed noħorġu flus għall-margining jew telf li nistgħu nagħmlu mill-hedging. L-availability tal-plant huwa responsabilità wkoll tal-operatur privat. Ġifri jekk il-plant ikollu problema, dik mhux problema tagħna, ma titħallas u tħallas il-multi tiegħu. Ir-rigas operations l-istess, jekk ir-rigas operations ma jkunux qed joperaw, l-impjant irid iħallas għalih u l-multi jridu jħallsu għalih l-elektrogas ukoll. U naħseb dawn kienu punt importanti li ħadna pariri dwarhom mingħand kumpaniji bħal Clifford Chance, Mount Logzera, fejn dawn is-suġġerimenti tal-avukati, tal-ekonomisti, ta' esperti tal-enerġija kienu importanti biex kellna proġett iva li jagħmel sens u l-proġett isir tajjeb. Punt ieħor li xtaqt insemmi la darba sa fimna għalfejn punt importanti li saqsa l-awditur kenniex ikun proġett wieħed jew il-proġett kellu xi inqas hemm fit-2 jew tlieta u għalfejn il-proġett ma għamlitux l-Enel Malta iżda l-proġett għamluh is-settur privat. Huwa għalfejn morna for a floating storage unit tanker tal-gas. Għalfejn biddinna l-fema tagħna fejn forsi qabel elezzjoni konna tkellimna dwar onshore tanks. U fuq dan di ħafna xejn ukoll. U l-awditur saqsa dwar dan. U hemm chapter interessanti u analiżi interessanti dwar din ukoll. Għall-awditur aħna nafu konfa. Taġ biex għafet irrepetix għall-awditur. Tajdi dak, x'tajt inti fuq dak l-awditur? Hekk qed ngħidina, kien ngħid fil-fatt imma jekk se ngħidu rid ngħidu fil-kuntest onorevoli Fenegadami, ġifieri daqsxi paċenzja ġiex kelmiet hemm fin-nofs. X'taqt tista' neqleb għall-punt tal-floating storage units li il-Partit Nazzjonalista kien żmien kien għamel kruċjata sħiħa fuq u l-fam is-tanker, saru complaints mal-European Commission dwaru u dawn complaints ġew miċħuda, saru l-istadis kollha ambjentali, saru l-istadis kollha ta' safety, ġew ukoll hawnhekk jekk tiftakru
professor Papadakis u professuri oħrajn minn barra, esperti ta' dan din il-materja, u kulħadd kellu l-opportunità li jsaqsuhom, forsi intom tafu wkoll titolbu dawn l-esperti jiġu hawnhekk biex jsaqsuhom dwar dan. Ma ninsewx però li l-Partit Nazzjonalista fi proposta meta kien fil-gvern, kienu tawni dokument meta sejna fil-gvern ukoll, kien hemm policy partikolari li kienet waħda mill-options li kienu qed jikkunsidraw kien fil-fatt floating storage and regas unit. Li huwa ftit differenti minn dak li għamilna Delli Mara għaliex ir-regasification unit ikun fuq il-vapur mhux fuq onshore. U din il-proposta nesewa meta kritikaw it-tanker tal-gas. Fuq dan, fuq din il-proposta partikolari aħna qisniha wkoll. Ġifieri meta ħarisna lil options, ħarisna wkoll lil option għaliex la darba rajna li l-Partit il-Gvern Nazzjonalista ta' qabel kellu stadi fuq da, ħarisna lil dan l-option. Però ma stajniex immorru għal din l-option għaliex kienet experimental technology, ġifieri kienet teknoloġija li kienet sperimentali dak iż-żmien. L-ispejjeż tagħha kienu madwar 9 biljun euro, ġifieri ma kienx affordable. Kien hemm eżempju wieħed biss li kien operational kif suppost, kien fl-Livorno, u dan il-proġett kien dam xi 10 snin biex jitlesta. U aħna ovvjament kellna timelines biex nraħsu l-kontijiet tad-dawl biex nagħlqu l-power stations li ħamġu u nagħmlu turnaround tal-Eni Malta. U ġewwa l-Italja dan il-famuż FSRU kien jipprovdi wkoll 4% tal-gas meħtieġ għall-Italja. Ġifieri ma kienx kritiku għall-Italja. Fil-waqt tal-Malta ovvjament aħna kienna bżonn xi ħaġa li hija aktar reliable. Għaliex aħna this was a main source of supply. Ġifieri jekk jinqata l-interconnector, aħna ma jkollna xieħli fil-gas plant u ovvjament solar panels li jaħdmu biss fil-għodu. U għal daqstant teħe ma rridniex nagħmlu proġett sperimentali bi spejjeż kbar, bidew minn kbir, u li jafir riskja li l-pajjiż ikun bla dawl. U għalhekk iddeċidejna dik l-option naqta' għal barra. Meta ħarisna wkoll lejn it-tankijiet tal-art, fuq l-art, rajna l-punti kollha dwar din il-materja. Rajna kif il-floating storage unit jista' jkun ferm aħjar għall-pajjiż minħabba il-fatt li m'għandikx għalfejn ikollok permanent structure mal-art, li m'għandikx għalfejn ikollok struttura mal-art, dan ifisser li meta niddeċidu li naqilbu minn liquefied natural gas għal pipeline tal-gas, kif kien il-pjan tagħna dak iż-żmien fi 2013 mal-ewwel tellaqna motion dan il-pjan u fil-fatt il-kuntratt kellu number of exit options anki wara year 5 u qabel biex noħorġu mill-kuntratt tal-gas biex naqilbu għal pipeline. Kull ma jrid jagħmel huwa l-vapur jitlaq mill-port u il-pipeline ikun operational. Ġifieri, u s-soluzzjoni kienet waħda temporanja, ma kienx waħda skużawni permanenti. Punt ieħor kien li dan kien iktar safe mit-tankijiet tal-art għaliex id-distanza mill-impjant kienet ferm iktar. U biex isiru t-tankijiet, wieħed trid ineħħi wkoll muntanja ta' terrapin li hemm ġewwa Delli Mara, naħseb tarawha hemmhekk hemm there are two high hills li huma terrapin ta' żmien meta nbiniet Delli Mara 1, li se tetqalulna l-esperti toħloq displacement fuq l-art tal-madwar u kellna nkwieta għaliex kellna l-impjanti li qed joperaw hemmhekk u ma rridniex noħolqu displacement. Għal daqstant we ruled out it-tankijiet fuq l-art. Il-floating storage unit u l-aspetti tiegħu saru wara diskussjoni qed lengt mal-aqdiet lokali, l-aqdiet ambjentali, l-awtoritajiet kollha u l-proċess ambjentali u ta' permessi sar mod parallel mal-proċess kompetittiv dwar dan se nitkellem ukoll. U l-awditur faħħar il-fatt li waqt li aħna konna dejjin bit-tendering process, konna dejjin ukoll in parallel bl-istudji meħtieġa biex il-proċess isir biex napplikaw għall-permess għal daqstant ma ħlejn ixħin biex il-proċess isir u żewġ proċessi saru in parallel. Tajjeb ngħid li ir-risk assessment processes li saru kienu dettaljati ħafna, ġibna esperti internazzjonali, saru risk assessments għad development permit, però saru risk assessment ukoll għal famuż IPPC permit għal operational permit. U ddim il-bordijiet tal-ambjent, safety u l-ippjanar, l-esperti iġġustifikaw l-aħjar għażla tagħna fil-fatt, kienet ċara li l-esperti kollha qablu ma' din l-għażla, u ovvjament nistenni nkompli tikkunsidraw li forsi dibattu għal dawn l-esperti u saqsuhom li ma kienet l-aħjar għażla. Tajjeb ngħid ukoll li dak iż-żmien ħarisna wkoll lejn din l-option biex ikonna f'pożizzjoni li naqilbu għal pipeline tal-gas fl-iktar perjodu qasir possibbli. Tajjeb li ngħid li back in 2013 f'Ottubru kont Ministru tal-Enerġija jiena, il-proġett tal-Malta tal-pipeline tal-gas kien approvat bħala a project of common interest mill-Kummissjoni Ewropea.
ma l-ewwel tlaqna bilateral talks mal-Italian Ministry responsabbli tal-ekonomija, ma dak tal-ambjent u mad-Dipartiment tal-Enerġija u dawn ħafna mill-meetings saru safrar 2015. F'April tal-2015 tellaqna wkoll feasibility studies għall-pipeline tal-gas u ħriġna wkoll brotta erafrut tal-pipeline u l-istadji kollha li jridu jsiru biex nimplementaw pipeline tal-gas. F'Novembru tal-2015 il-European Commission għal darb'oħra reġgħet ikkonfermat il-proġett taħt meta kont jien Ministru tal-Enerġija, ikkonfermat il-proġett bħala project of common interest u qabbadna kumpanija Belġjana li għamlet l-istudji neċessarji l-preparatory studies biex f'qarrotta u għal engineering designs. Sar ukoll f'Ottubru tal-2016 core sampling studies ġodda li mara biex naraw nideterminaw il-foundations tal-peninsula kif se jaħdmu vis-a-vis kif how they're gonna withstand the pipeline u l-investiment li jsir hemmhekk u l-infrastruttura li jsir. U bdejna wkoll diskussjonijiet bilaterali f'Diċembru tal-2016 mal-Gvern Taljan u anki mal-Reġjoni di Siċilja fejn il-permitting process kien beda u kellna meeting ukoll f'Palermo f'Mejju ta' dik is-sena biex niftehmu fuq il-modus operandi. Il-meetings kienu determinaw li ġewwa ġera kien ikun l-aħjar optimal landing point tal-pipeline għaliex il-pressure tal-gas hemmhekk kien tajjeb u l-konnettività kienet tkun tajba wkoll biex inqabdu l-pipeline ma' l-European networks oħrajn. U għal daqstant kien ikonna l-option la darba l-pipeline jiġi implementat li nistgħu nixtru l-gas minn fejn iridu ġewwa l-Ewropa. U il-pipeline fil-fatt minn għalija kien permess tal-istudju kien sar ta' 22 inch ma irrid nikkorreġi ruħi jekk ma kienx dwar dan għaliex apposta biex ikolna biżejjed gas mhux biss għall-elettriku ma anki jekk iridu niżgħu il-gas for CHP plants jew għall-heating fil-futur ukoll u anki għas-settur ta' trasport. Il-pipeline kien iddeterminat li se jkun madwar 160 km fit-tul u 152 km minn dan kien se jsir taħt l-art u deepest point kien se jkun ta' 160 metru, ġifiri kien se jkollok ovvjament komplessitajiet tal-engineering qawwija wkoll u kien se jkollna l-capacity li nġibu Malta li up to 2 billion cubic meters fis-sena. Ovvjament il-volum huwa akbar għax dan il-gas ma jkunx likwidu ma jkun tiġa forma naturali. According to type li ngħid ukoll li dan kien għaddej parallel ma' proġetti oħrajn. Nitkellem ukoll dwar sezzjoni u section li jitkellem dwar l-auditur li hija il-preparatory works li saru u l-preparatory reports li saru għal dan il-proġett biex iseħħ. Hemm chapter sħiħa dwar dan minn naħa tal-auditur fejn l-auditur jgħid li l-Enel Malta għamlet tajjeb għaliex għamlet dan ix-xogħol minn qabel u nispjega għal fejn. Mela aħna l-ewwel ħaġa li għamilna qabel il-proċess kompetittiv kien li issettjena kumpanija ġdida minn għalija kien jisimha Malta Gas and Power Limited li bdiet mal-ewwel tagħmel l-istudji neċessarji u tapplika l-permessi. Din il-kumpanija wkoll tajnija id-deed tal-art biex tkun tista' mbagħad adapitata daħħal is-settur privat fiha u applikat ukoll għall-berthing rights ma' Transport Malta u ġabet dawn il-berthing rights. Saru madwar 20 rapport minn din il-kumpanija applikat għall-permessi biex beħħ l-istudji kollha setgħu saru wkoll. U la darba l-proċess kompetittiv kien intrebaħ u ntrebħet minn l-Electrogas, l-Electrogas mbagħad kellhom jixtru din il-kumpanija mant l-Enel Malta. U tajjeb li ngħid li l-Electrogas ħalsu 30 miljun euro ta' din il-kumpanija. Tajjeb li ngħidu li dak iż-żmien l-Enel Malta kienet fi stat finanzjarju diżastrus u ma setax mingħajr interventi innovattivi traħħas il-konti ta' dawn l-ilma. Kella bżon bil-fors timplimenta dan il-proġett biex taħħas il-konti ta' dawn l-ilma. Għal daqstant ħriġna bil-kunċett innovattiv li min jirbaħ il-kompetizzjoni jrid iħallas 30 miljun euro għal kumpanija ġdida li l-Enel Malta ħolqot u li kienet applikat diġà l-permessi u għax-xogħol meħtieġ. U b'dawn l-ewwel tranċ ta' fondi stajna mmorru b'wiċċa minn quddiem quddiem il-poplu Malti għawċi u fil-budget tal-2014 fil-fatt f'Marz ħabbarneħ fil-budget imma minn Marzu tal-2014 raħħasna l-ewwel tranċ ta' tariffi għal poplu Malti għawċi għal ċittadini għal familji Malti għawċin bi 30 miljun euro. U ma l-ewwel ħassu dak l-impact. Ftit inqas minn kien ħafna. Din kienet is-soluzzjoni innovattiva ħafna
li tat nifs li l-familji Maltin Wawċin li permess saħħar ħassna l-kontijt malajr għavorja l-Enne Malta ma kellix cash flow u tajna nifs l-Enne Malta bil-cash flow. U s-sena ta' wara, wara li avvanzajna bil-proġett, wara li għamilna katina ta' transformation project u minna għonek xtaqt infaħħar li chairman, li CEO, li team straordinarju li ħaddima ta' l-Enne Malta ta' dak iż-żmien li għamil tanċolt straordinarju, il-turnout kien li sar ħallina tana l-abilta li iva nitfaw iktar cash lill-pubbliku Malti u raħħasna l-kontijiet anki għall-familji Wawċin, apparti l-familji Maltin Wawċin għan-negozji wkoll għall-small business dak li Lawrence Gonzi kien għalilna huwa possibbli li nagħmlu raħħasna l-kontijiet bi 80 miljun euro. Issa niġi naqleb għal topic ieħor importanti li huwa security of supply agreement u l-famuża garanzija temporanja. Asnaf x'manqalax u x'medniex dwar il-garanzija temporanja. U għalhekk l-awditur għamel chapter sħaħ jitkellem dwar dan u kien importanti wkoll li dan iseħħ. Xtaqt ukoll ngħaddi għall-kummenti li saru dwar security of supply agreement u l-garanzija bankarja. Xi ħaġa li iva l-Partit Nazzjonalista baqa' jħawwat u jipprova jagħmel minn kollox biex il-Kummissjoni Ewropea ma tapprovax il dan il-proġett. Għaliex kienu jafu li ma jipprovax dan il-proġett, ovvjament il-kontijiet ma setgħux jitraħsu. Fil-waqt li s-sitwazzjoni tal-Enne Malta fl-2013 kienet disastruża, il-Gvern xtaq jevita l-Gvern li joħroġ garanzija permanenti, ma ridniex nagħmlu għadi. Għalhekk ħriġna bil-kunċett innovattiv tal-Security of Supply Agreement, dak kien kunċett ġdid, anke l-Kummissjoni Ewropea kien ġdid dan il-kunċett. Kieku ħriġna garanzija permanenti u għedna hekk fit-tender process mill-bidu net, kikullum il-ġurna tal-poplu Malti Wawċin, għadu għed jaslu, kikull poplu Malti Wawċin, għed jidu li għek jonqos, ma għek għamiltu intom ta' fil-Freeport Corporation, fuq il-Freeport Corporation, meta ġiet privatized il-Freeport, dak iż-żmien, il-gvern ħal għadma u l-privat ħal laħam għaliex il-dejn 250 miljon kwarta biljun euro fi żmien gvern nazzjonalista d-dejn tal-Freeport sammu l-gvern u sal-ġurnata tal-lum. Dal-każ minn ħadha l-laħam. Il-laħma ħadha l-poplu Malti Wawċin għaliex raħħasna l-kondi ta' dawlu l-ilma. Mentri fil-każ tal-Freeport Corporation, illum il-ġurnata jekk tiftħu l-estimi il-budget tal-Ministru tal-Finanzi, issibu linja vot. Ma nafx flima qabel kien fil-Ministru tal-Turizmu l-lum ġurnata naħseb qiegħed fil-Ministru tal-Ekonomija. X'għandna ħafna ministri issa li qed tħallem. Hemm vot. U f'dal vot hemm interessi li jitħallsu refinancing of the loan tal-Freeport. U kull sena il-Gvern jonfoq mal 25 miljun euro, 25 miljun euro, mhux fi skejjel, mhux f'learning support assistance, mhux f'teachers, biex iħallas l-interessi. Dan interessi biss, ġifri għadna laqqas bdejna, għadna laqqas bdejna nħalsu il-principle, għadna laqqas bdejna nħalsu, tuni taqxie ċas nispiċċa, għadna laqqas bdejna surra jinkannu Dr. Karin Lakulina. Għadna tajt affarijiet mhux vera, rrit. Le, jo verità, titinġibu. Rrit nintervjeni bil-fors. Fil-kas tuni budget speech, issa nsibu l-line item, unorikom. L-ammonta flus li għandan ħalsu. Pobliku l-Panama. Illum il-ġurnata l-Freeport jgħja provvedizzata m-operator tajjeb, CMSGM. L-operator għatajjeb, iva. Imma il-gvern. Ġekiru kienu fil-mistier, mux bħal-vajtis. Imma il-gvern. Nassigurak tal-ħna l-Freeport xa ta' kumpanija li għetim maleġa l-vapuri. Għanna sekonda ċans li tkellmu għal kollox. Looking forward. Civili, signori. Civili għadin ħafna sissa. Sejrin tajjeb sissa. Il-verità huwa li gvern nazzjonalista dejn ta' 250 miljun euro jipprivilizza l-Freeport u żammaw u tom biss il-qliq. U għadna nħallsu llum il-ġurnata tal-interessi. Aħna le, garanzija għandna senatu waħda, senatu Security of Supply Agreement, mhuwiex garanzija permanenti u se nispjega iktar. Kif ħriġna b'dan il-kunċett innovattiv? Mela x'inhu Security of Supply Agreement, għax ħafna jsaqsuk x'inhu. U kien ovvjament diskussjoni ta' aktar minn 18 xahar ma' l-Kummissjoni Ewropea dwar dan. Il-ftehim dwar is-sigurtà tal-provista tal-gass huwa mfassal bħala tripartite agreement, ġifieri agreement bejn tliet parties, il-Gvern, l-Enne Malta u l-Electrogas. Dan ir-provdi għal jekk jinqala xi ċirkostanza li tkun kapaċi twassal biex dawn l-agreements jiġu terminati għall-provista tal-gass u l-elettriku. Jew fil-każ li l-Enne Malta ma tkunx tista' tkompli takkwista id-dawla li x-forsi finanzjarjament ma tkunx kapaċi tiffinanzja il-situazzjoni dak iż-żmien. U niftakru li fi 2013 l-Enne Malta kienet għal-kobtija. F'dan il-każ, il-Gvern jista' jidħol fiż-żarbun tal-Enne Malta
u iva jħorroċ il-kontitu, jikkreja kumpanija ġdida, f'dak il-kas, u iva jibqa jiprof dil-elettriku li poplu Malti u għawċi. Iżda għal-kontrarju ta' garanzija permanenti bħalma sar fil-Freeport Corporation, bħalma kien issir l-Ene Malta ta' dak iż-żmien, għax l-Ene Malta dak iż-żmien kienet tissellef biss bil-garanzija tal-gvern dawn eħħejnihom wara l-2014-2015 ta' wara daħlu ix-Shanghai Electric Power, għalli nkunu ċari, garanziji permanenti kien hemm dak iż-żmien, jiġri dak ir-riskju kien fuq il-poplu Malti u għawċi fuq uliedna. Iżda għal-kontrarju tal-garanzija, is-Security of Supply Agreement ma jassumix l-obbligi biss, hemm obbligi mela le. Imma l-gvern jingħata wkoll drittijiet li huma importanti. Li ma drittijiet huma importanti ħafna għall-poplu Malti u għawċi. Dan il-mekkaniżmu għalhekk jipprovdi għall-intervent mill-gvern fil-każ li l-provvista bl-interruzzjoni tal-enerġija u l-gas għażier Maltin tkun preġudikata. Jinqala xi ħaġa fuq l-elektrogas ma jkunux jistgħu jipprovdu s-supply tal-gas. Hemm l-obbligu xorta through their third party suppliers u kulħadd li l-gas supply jiġi provdut. U dan kien kunċett ġdid li ma jitfax il-pista garanzija permanenti jew liability, laqas il-liability. Għax il-garanzija kif tafu hija contingent liability u dejjem jikkwantifikaw ilna l-Standard & Poor, il-Moody, il-Fitch u kulħadd. Dwar dan l-Ene Malta kkomunikat mal-biders kollha, jiġri l-awditur għalina forsi sajtu kontu ktar ċari fil-bidonet, aħna during the expression of interest fil-bidonet. Ftit iktar ċari sajtu. Dwar l-expression of interest kena domandi mant il-konsorzi. Dwar li ġo eliminati numru ta' bidu. Le, qabel. U meta kienem għatem 18 il-biders kolla, dak huwa punt importanti u għala l-awditur kol. Għara importanti taqraħ il-rapport. Mr. Kallus, nistgħu nduru paġna rapport kollu. My pleasure. Għandna l-ħin kollu tad-dinja. Basta tibqgħu u dejjem tiġi hawnhekk. Faklek ma tistax ma tgħidx il-verità. Niġi, il-verità dejjem ngħid, il-verità dejjem. Importanti kont ir-rapport. U iva dak iż-żmien saret clarification u l-Unjoni Ewropea kien staqsina dwar dan u ġiet iċċarata fejn il-biders għalulna setatu trid garanzija format garanzija waħna nilhom. Bħala l-Ene Malta qaltilhom u aħna bħala gvern, għaliex ovvjament l-Ene Malta daret lejn il-gvern lejn shareholders, qaltilhom dik hija se tiġi konsidrata, ġifieri considered, u during the RFP stage se nkunu ċari dwar dan. Għaliex dak iż-żmien kont qed nippruvaw nagħmlu l-market testing biex naraw nistgħux nevitaw il-garanzija tal-kost. Ġifieri bdejna li kulħadd beda jgħidilna tridu garanzija permanenti, ma rridniwiex. Ġejna għall-soluzzjoni ta' Security of Supply Agreement. U bdejna nittestjaw kemm nistgħu niddajlutjaw na Security of Supply Agreement għal beneficju tal-poplu Malti u għawċi. Ġifieri dan huwa punt fundamentali, il-market test. Biex dan seta' jseħħ però ma stajniex aħna naqbdu napprovaw aħna, aħna konna morna quddiem il-State Aid Monitoring Board għal Malta, ħafna proġetti żgħar jappruvaw mill-State Aid Monitoring Board, però proġett ta' din il-portata. Inti wanted legal certainty, l-State Aid Monitoring Board jista' jgħidlek opinjoni. Però din l-opinjoni xorta strategic challenge legally, mentri jekk murant il-Kummissjoni Ewropea and you formally notify u l-Kummissjoni Ewropea tapprova lek dak li tlabt, inti għandek legal certainty minn dik il-mument għal quddiem. Damet tejtu. No, biex approvatu, 18 months. 18 months huwa proċess normali, Iva. Forsi dufti tinqas tispjega inti llum. Issa l-hemm m'għandix għalfejn mur indu 18 months jiena. Però niġi hawnhekk kemm hemm bżonn nistgħu nistgħu. Forsi nagħmlu 18 days ejja, forsi. Ġifieri, ġifieri l-Kummissjoni Ewropea tat legal certainty u issa ħadd ma jista' jiċċellenġja dak il-kuntratt la pajjiż ieħor, la competitor, la oppożizzjoni, la ħadd. Il-kuntratt qiegħed hemmhekk, huwa approvat u ma jistax jiċċellenġt. Għandna dak li jgħidulu illegal certainty. Biex dan seta' jseħħ kellna bżonn bil-fors iva immorru għand il-Kummissjoni Ewropea u iva sur Kallus, l-Onorevoli Kallus. Il-Kummissjoni Ewropea kellha bżonn iż-żmien li tagħmel l-analiżi tagħha. U minn aħna tagħna kellna wkoll bżonn infasslu mekkaniżmu li huwa innovattiv u li jaħdem fil-kuntest tar-regoli konformi mal-Ewropa, għax dan kien xi ħaġa kienet xi ħaġa komplikata ħafna. U grazzi għal ħsieb innovattiv tal-lum fil-waqt li pajjiżi oħra m'għandhomx security of supply, taf x'ngħidilkom, il-poplu Malti u għawċi li għandu security of supply. Mhux tal-li tal-Ene Malta fi 2018 użata żgur ma nafx din is-sena, probabbilment ukoll.
għalix mandiċ informazzjoni, pero għanda l-upward flexibility. Ma zammek xin informazzjoni. Li tista zom, li tista zid sur kallus. Tista me l-parlament question jik trit. Li. Pekjuż namlu, rridu iġu imwiġ bumma. Forsi tajdenni inti għawna kiktar li il-ministru ma tajdenni iġ. Jien li nistarej l-ek u għal il-kontrat jgħati flessibilta ta' 2 miljon MMBTU upward u downward flexibility li aħna kull sena sammela li jessa s-sistema. Ta' ġibina dil-pitchers, dil-pitchers kienet mottija. Tinformom, tista' jisemmi għal-auditur ukoll. Li tista' għax kull ma tinsemmi, kull ma u fl-speech, insemmi u għaw referut mill-auditur. Ma tix tgħid fejn imma biss. Konna ċans nduruh koll jekk trid. Ġifieri għandna upward flexibility ta' 2 miljon MMBTUs, British Terminal Units ta' gas, li jistgħu naqsuh jew jiżdied u dan irid isir mingħajr li jekk hemm timeline fil-kuntratt sa' Settembru jew Ottubru, ġifieri jsir fis-sajf. U llum il-ġurnata grazzi għal dawn il-mekanizms il-pajjiż għandu l-gas, pajjiżi oħrajn li jixtru spot, illum jgħidulhom I'm sorry, man, nix gas, illum l-enemata tishtri, ta' gas naħseb, kik għanda ċaz, tishtri. Kolla mis-sokar, 4 million, MMBTU oħra. Sar ministru bis, għadda mekanizim. Sviri tajjeb li najdu, li najdu dan kollu. Erġa repeti. Għattu għaw ċaħat, sar ministru bis, għadda mekanizim. Tajjeb, għadda il komment ikoniku. Għajja ċajta rilla, L-auditur semma u kolli forsi stajna naġlu aktar, s-sirgħallu sanki l-auditur għala, għalli forsi stajna naġlu aktar fin notifika tagħna mal-Kummissjoni Ewropea. Iżda dan kellu bżonn inħinu, għan nispiega li fejn. Għalix il-Kummissjoni Ewropea fil-bidu morna għandha għorrejni għas Security of Supply, ma l-European Commission mhux hekk taħdem, il-Kummissjoni Ewropea għal-Competition Director, aħna mhux il-Security of Supply Agreement irridu naraw, aħna rridu naraw kollox. Aħna rridu naraw, number one rridu naraw. Hemm bżonn dal-proġett jew le. U għalhom li hemm bżonn wara analiżi. Ħaristulej options oħra. Rridu jaraw ukoll l-agreements kollha. Rridu jħarsu wkoll. Li il-proċess kompetittiv kienx ferru transparent. U qalu li konna konformi l-Kummissjoni Ewropea, da mhux apparti l-Auditur Ġenerali, l-Kummissjoni Ewropea tatna iva dak li tkontu tgħidu intom ċertifikat li il-proċess kien ferru transparent. Raw li mxejna mal-proċessi ambientali kollha. Raw li didn't distort competition. Ridu jaraw li ma jkunx hemm excessive compensation, ma jkun hemm fair compensation, li l-Elektrogas ma jkollix overcompensation u konkludaw l-European Commission li m'hemmx overcompensation, anzi l-Elektrogas ħadet ir-riskju u llum il-ġurnata minħabba ċertu overruns u ċertu spejjeż li għandhom illum minflok jagħmlu qlieħ kellhom jagħmlu ċertu telf għall-benefiċċju tal-poplu Malti u Għawċi. Ġifieri dik hija l-verità, dan huwa din hija l-pura verità. Mhux il-pura verità li kien qal għax dik il-kelma li kien qal Lawrence Gonzi meta qal li huwa possibbli li nraħsu l-kontijiet għall-familji għan-negozji u għall-industrija u għall-lukandi, hekk kien għandna dak il-kontzi. Mhux ossessjoni, kienet kampanja sħiħa honorevoli. Honorevoli. Insejt il-presta żejt u dakinhar. Kienet il-presta żejt insejtu dakinhar. Illum il-ġurna tal-prezz. Illum il-prezz ta' żejt. Żejda. Illum il-prezz ta' żejt u illum il-gas. Il-gas sid darbiet iktar milliet inħallsu għalek fil-kuntratt ta'. Mem skużi aħna. Imma meta tlejt inti? Mem skużi. Tajjeb sibtu meta tlejt inti. No, anzi, aħna sibna elementa. Sibtu għal inti presta miljun, bit miljun minn taħt. U laqqas kieku l-prezz taż-żejt kien tajjeb, għaliex il-magni li kellkom tal-Marsa u dell-Imara titfa żejt u tarmih, għax tant taħraq. Efficiency ta' 53-54% kelli, ġifieri nofsu, iktar minn nofsu, qed tarmih taż-żejt. Għaliex ħallejt impjant, ma nistax nifhem għalfejn, illum il-ġurnata nifhem għalfejn minħabba dak li ġara fix-xiri taż-żejt u żgur li tifhem. Kien ħallew impjant li jaħraq iż-żejt għal xejn. Apparti, dawk li tres all-orti u mux bħala. Apparti, il-fatt li Iva, apparti il-ħsara li kien jagħmel dan fuq dan l-impjant fuq il-poplu Malti Għawġ, fuq in-nifsa nofsinhar ta' Malta, fuq il-cancer, fuq il-respiratory diseases, hija fuq ħafna affarijiet oħrajn, fuq l-azma. Illum il-ġurnata Iva ħadu ruħ lan-nies u saqsi minn saqsi fin-nofsinhar ta' Malta, Iva qed tara d-differenza. Nerġan kompliss għal-fej l-Unjoni Ewropea kella bżonn il-ħin. Kella bżonn il-ħin u kolli nifinanzaw l-agreements kolla ma l-Elektrogas. L-negozjaw l-aħjar deal għalina. U hemm ħafna x'sen nitkellmu dwaru ktar tard dan id-deal. Għal kif id-deal minn 18 sena supply of gas naqqasni ħal 10, probabbli laqqas tafu intom. Id-deal tal-supply of gas huwa għal 10 snin mhux għal 18. Għalfej ġibna l-flexibility li nżidu nnaqsu l-gas. Għalfej ħadna l-vantaġġi tal-heat rate li jekk huma jagħmlu ċertu efficiency. Mhux joħdomu ma fi profitti ma jtuhom lilna ħalli ma jkunx hemm overcompensation, għalhekk faħritna l-European Commission għaliex dan kien proġett iva, kien proġett best practice, kien proġett tajjeb u kien proġett li għamel ħoloq it-trasformazzjoni tas-settur tal-enerġija u mhux taqxejt idu titkissruh bil-fors.
F'dan il-periodu xorta waħda sammejna l-Kummissjoni up to date waqt li konna dejjin f'dan l-analiżi u għalkemm kien formal process ta' 18 months. Xorta waħda aħna kienna a lot of informal talks mal-Commission għaliex hekk jaħdmu l-affarijiet mhux da mhux tmur darba f'daqqa waħda tibgħatilhom notification, tispjegalhom, you take them through the journey, saqsuk il-mistoqsijiet, u mbagħad you formulate something which is within the parameters of European law. U naħseb hekk għamilna, hekk għamilna. Iżda ma stennejniex, ma stajniex għaliex ridna l-kontijiet jibqgħu baxxi, u bdejna diġà raħħasnihom għall-ewwel ma stajniex nistennew fit-tul biex nibdew. Biex il-proġett jibda u biex il-poplu Malti gawdi mitraħħis tal-kontijiet u jindirizzaw in-nuqqas ta' investiment fl-infrastruttura, il-gvern permezz tal-kabinett kien iddeċida li jiva sakemm is-Security of Supply Agreement jiġi approvat mill-Kummissjoni Ewropea. Għanatu garanzija temporanja għal dan il-proġett, għaliex nemmnu fih dan il-proġett. Però il-garanzija temporanja hija waħda temporanja li darba il-Kummissjoni Ewropea tapprova dan il-proġett 18 xahar wara. Dan il-garanzija tispiċċa, din il-garanzija tkellimna wkoll mal-Kummissjoni Ewropea kienet titkella ssir ukoll in line with the guidelines hemm xi erba' kriterji apposta tekniċi ħafna in line with the guidelines tal-European Commission u fil-fatt ħriġna garanzija l 80% tal-kost ta' dak iż-żmien tal-capital cost. U għalfejn 80%? Għax 80% kien jirrepreżenta l-lawn u l 20% kienet tirrepreżenta l-equity tal-electrogas. Ġu fil-waqt li l-gvern ħareġ 80% tal-lawn u ħal prekawzjonijiet kollha għal dan ir-rigward, l-electrogas kienu obbligati li joħorġu letters of credit li jagħmlu tajjeb għal 100 miljun għal 20% ta' din il-garanzija. Biex bekk inkunu konformi u in line mal-European state aid regulations. So naħseb din hija importanti ħafna u għalita wkoll u ħarset li wkoll il-European Commission fl-analiżi tagħha. Tajb ngħid ukoll għax ftit semmejtu għal dejjem tattakkaw il-garanzija. Il-garanzija temporanja llum spallixxiet. Tgħidu li kien hemm xi inkwiet li ħallit fil-finanzi tal-gvern u ngħidilhom le mhux talli. Talli għall-garanzija temporanja aħna tajn aħna bħala gvern ġanna lill-elettrogas iħallsu FI. Xinifieri fi. Peress li meta sellifna meta l-elettrogas isselfet bil-garanzija tal-gvern l-interessi forsi jkunu daqsxi aħjar għaliex is-settur il-banek dejjem jagħtu interessi aħjar lill-gvern. Għaliex ovvjament inti meta għandek il-gvern għandek iktar security, għandek iktar safety. F'dak il-każ konti regoli tal-Kummissjoni Ewropea, l-elettrogas li jħallsu għad-differenza fir-rata tal-interessi bejn l-interest rate kummerċjali u dik li ħadu permezz tal-garanzija. U tafu kemm ħallsu garanzija, tafu kemm ħallsu lill-gvern, lill-baġit tal-gvern, lill-coffers tal-gvern, l-elettrogas f'dawk it 18 xahar, ħallsu 12 miljun euro. 12 miljun euro lill-gvern ħadhom għand l-elettrogas żammejnihom. Bħala gvern għall-poplu Malti għawċi u ma ħadhomx lura l-elettrogas, ġifri il-garanzija waqgħet illum il-ġurnata għaliex is-Security of Supply Agreement ġie approvat mill-Kummissjoni, grazzi għax-xogħol li sar m'għand it-tim u m'għand dawk kollha tekniċi li ħadmu fuqha. Imma 12 miljon il-gvern sammhom u dawk 12 miljon euros seta' l-gvern jinvestihom f'affarijiet differenti, scale ġodda. 12 miljun euro probabbilment timpjega mal-54 employee frontliner li tant għandna bżonnhom LSAs. Iktar minn kemm xejn it-turbini tal-Montenegro. Għandna bżonn LSAs. 7 miljun ikun. Għandna bżonn. Għandna tkellem fuqhom tal-Montenegro? Nikoleġ fuq kollox aħna qegħdin hawnhekk biex nitkellmu dwar il-proġett tal-electrogas. Però fej trade. Però jien inkorrekt. Fej trade. U iva dak it-tlax. Għax tkellem fuq il-Freeport, tkellem fuq affarijiet oħrajn, imma fuq il-Montenegro ma trix. Imma dak it-12 miljun, dak fuq il-Montenegro xi darba. 7 miljun. Għamel trix, trajnihom tri. Għamel seduta hawnhekk. Għamel seduta hawnhekk, jiġu shareholders dak xi huwa proġett. Saqsu lil il-Montenegro. U jkun hemm ħafna xtejt fuq. U fuq li ħli forsi għamel. Forsi. All right, imma da kull ta' l-biberi li kellek ma nitkellmu nitkellmu. Xi tallok? Ma naqbux fuq biberi, Mr. Chairman. Ma naqbux fuq biberi, Mr. Chairman. Biberi, forsi ma seppu. Onore fuq il-Konrad Bizzi, fuq il-Montenegro. Kualità tajbin, as tajbin dawk il-biberi. Fuq il-Montenegro, et night, illi Iva. Xie biberi?
din korrotta oħra li hemm is-soba tiegħek all over the place. Ma jagħmilx parti mill-moment tistaqsi mistoqsija. Ma jagħmilx parti mill-energy mix, tinti waħat tagħmel rapport, ħadħol passi, ma tagħmel xejn minn dak. Kontroll ċerta ma nibdax biex tassur mid-sharing. You're not giving me a chance. Montenegro, ma jagħmilx parti tiegħu l-off stajt. Stija un-off. Le, tħanna fuq l-off. Kompli, għandek kemm tri, sakemm tispiċċa. Sakemm tispiċċa. Għalfej. Onorevoli, għal Montenegro, ma għamix parti mill sakemm tispiċċa. Surmizzi, surmizzi. Jek irridu nitkellmu fuq il-korruzzjoni vera. Nitkellmu fuq il-Montenegro. Surmizzi. Fuq il-Montenegro. Fuq Delli Mara Wan, su President. Fuq il-kumpaniji tiegħek fil-Panama. Affarijiet oħrajn. Kellimt fuq dawk. Issa għamil il-mistoqsijiet, meta jkun il-waqt tagħmel il-mistoqsijiet. Imma tkellim fuq l-energy mix. Viva, imma tkellim fuq l-energy mix. Li l-proġett tal-Montenegro parti mill-energy mix, tittinkludi dik ukoll mhux hekk. Għalfejn? Mela qed nużaw dak l-enerġija għal-Malta aħna. X'qed tagħmel bih? Għalfejn? L-Enemal x'qed tagħmel bih? L-Enemal tagħti daħal flus minnu. L-Enemal hija minority shareholder. Tinkludih minority. Għan nispjega lek daqs suġġett. Ma jaqbillek xogħol. Honorable Minister. Ma jaqbillek xogħol fuq suġġett. Ejja fuq suġġett. Ejja kompli fuq suġġett. Ma tridux tafu fuq il-Montenegro intom? Għaxem il-korruzzjoni, jew? Għamlu mistoqsijiet, kolla li. Mela, kompli, kompli, onorevoli Mizzi, kompli. Basta tħalluna nagħmlu dawk il-mistoqsijiet, issa. L-enerġi, l-enerġi. Mill-inqas, iktar ma jdum jitkellem, iktar jiżdiedu d-domandi. M'għandekx ma tistax tagħti kummenti. Iktar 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 ma dum, Sur Mizzi. Żomm posto. Dottore. U iktar. Iva, zon posto, zon posto. Inti ti għat għawni għal-avukat. Inti, jek joġbok surċin. Inti. Kullħat jirrispetta xurxin għawni. Zon posto. Għajt, jek joġbok, kim iċi kelb ti għaw biex għagli zon posto. Tjaj, lek, zon posto, mux għax inti kelb. Mela, jek joġbok. Zon posto. Zon posto. Zon posto kint. Għalli ċermen jitkelb. Zon posto kint, mux jina. Zon posto kint. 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 Zon posto u tittamel biss dak li inti autorizzat tagħmel bħala avukat. Kompli onorevoli. Però din ir-rabja minn naħa tal-onorevoli Aquilina. Jiena mir-rabja ċej. Jiena mir-rabja. Jiena, nifhem taħx meta ma tgħaddix tiegħek is-sabat. Ir-reġina tal-korruzzjoni, ir-reġina tal-korruzzjoni. Qed terġa' tajjani korrott hawnhekk. Korrott lili. Inti champion, inti champion tar-rule of law Malta. Mela it-tellajt il-qorti inti fuq kas. Uħriġt il-liberat. Ma tattaqqax l-avukat, inti persuna pastas, billa li kli inti privilege, biru il-pointi għaj għamiltun, il-kti nkompli. Il-pointi għu għu totalment irrelevanti, minħabba l-fat. Mela daqsek għu relevanti tijaw. L-onorevoli Karil Aquilina tressa il-qorti, ġi akkużat, ġi il-liberat. Kien hemm il-kastijo li tela qoddim il-Kummissarju tal-Standards u ħareġ kundanna fil-konfront. U jiena spjegajtlek ħareġ kundanna. U jien spjegajtlek rule of law à la carte. Għaliex il-pulizija f'dak il-każ ma xedx. Xedu, xedu l-pulizija. Xedu appellaw, appellaw fil-kastija. Appellaw fil-kastija. Appellaw x'kelli raġunija. Anħatti ħolli appellaw jgħidu raġun għalik li. Ma appellawx għalik. Għalfejn appellawx għalik. Għalfejn appellawx għalik.
طيب كنا مشين سوا ايا الكلمة اكما كوش باتشنسيا تسمو اللورا من كومش طيبين على الكوميتات يك من كومش يك من كومش طيبين تسمو من كومش طيبين على الكوميتات او طالبا من الافوكات تا الانوريفولي بيتسي الخمس نوتي بريك عندنا خمس نوتي بريك بالهين ونبداو في خمس نوتي اخرى ثانك يو سو ماتش Thank you.
Il-laqa għedat il-rizumi għara pawza ta' 5 minuti l-onore konrad mitzi kompli bil-sabbixin orali li jettjame. Grazie, Chairman. Kont... Sorry, grazie. Kont għed nitkellem għabel ma waqafna l-break dwar il-garanzija temporanja Security of Supply Agreement. U spiegajt li iva la darba l-Kummissjoni Ewropea approvat il-Security of Supply Agreement ma il-garanzija temporanja ma kienniġ bżonn nektar u di waqt. Waqt fil-financial closing u iva il-contingent liabilities tal-gvern naqsu dak iż-żmien mal-ewwel u 12 miljun euro li aħna ċarġjajna lill-Electrogas bħala gvern bħala tas-servizz tal-garanzija żammejnihom u daw intefqu f'operational costs fl-iskejjel u fil-budget tas-saħħa u areas importanti f'areas bħal nurses, frontline learning support assistance u areas oħrajn li huma tant importanti. La darba l-Kummissjoni approvat il-Security of Supply il-pass li jmiss kien li l-banek jipprovdu l-finanzjament meħtieġ. Il-garanzija tal-gvern waqgħet u tajjeb li ngħidu li l-banek kollha mbagħad kien hemm 11 il-bank, 11 financial institutions qablu li jipprovdu l-financial backing lill-proġett u dan sar mingħajr garanzija tal-gvern fil-garanzija waqgħet kompletament. B'hekk nista' ngħidu biex nagħmel quddiem li l-Kummissjoni Ewropea approvat il-proġett fl-entarità tiegħu in its sole entirety. Li juri biċ-ċar li i-transaction agreements, l-agreements li kien hemm il-power purchase agreement, il-gas supply agreement, l-implementation agreement, il-direct agreements, kienu kollha market standard, ma kien hemm xejn abnormal jew ħażin f'dan il-kuntratti, għall-kontrarju ta' dak li kien qed jgħid il-Partit Nazzjonalist dak iż-żmien, dak kienu kuntratti market standard, ġew approvati mill-Kummissjoni Ewropea u ġew nfaħra wkoll mill-Kummissjoni Ewropea. Tajt ngħidu wkoll li l-garanzija m'għadix fis-seħħ, imma kien hemm min jgħidlek l-awditur saqsa x'kien jiġri kieku għal xi raġuni l-Kummissjoni Ewropea ma approvatx is-Security of Supply Agreement u naħseb this is a legitimate and fair question minn naħa l-awditur li saqsi hekk. Però aħna bħala gvern konna ħadna all the necessary precautions jekk il-Kummissjoni Ewropea ma kienx tapprova. Ovvjament għall-grazzija tagħha il-Kummissjoni approvata. Però jekk le, konna ħlaqna dak li huwa dak li sejjaħna share call option li jekk dan jiġri, il-gvern jieħu over l-impjant tal-Electrogas at cost, l-Electrogas titlef kwalunkwe claim għal profitti u f'dan il-każ il-poplu Malti għawx kien ikollu l-power station tiegħu. U mhux jipprovdu da mill-privat. Ġifieri ir-risk mitigation measures ħadnihom ukoll, ġifieri ma kienx xi ħaġa li għamilniha b'mod responsabbli, anzi li lil hemmhekk il-Ministeru tal-Finanzi kien qed jaħdem fuq contingency plans differenti biex dan iseħħ. U dawn kollha kienu punti importanti ħafna. Għaliex il-pajjiż ma kienx jiflaħ financially għal xi ħaġa li tmur ħażin. Kemm kienet importanti din il-garanzija temporanja, kemm kienet importanti għall-pajjiż, kienet importanti iva għax tajna nifsi l-poplu Malti u permezz tagħha raħħasna l-kontijiet, kemm ktibtu lill-Kummissjoni Ewropea biex waqfu dil-garanzija, biex ma jipprovawiex, biex jgħidu li hemm state aid, biex forsi jaqa' kollox u l-kontijiet ma jħossux. Serraħna lill-Enel Malta minn cash flow problems għaliex f'temp qasir ma baqgħux tonfoq fuq miljuni, mijiet ta' miljuni, ta' 300 miljun. F'Żejt Maħmuġ u xi ġieħ ta' ras għal l-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Għaddu ankollu għaliex ovvjament il-fatt li l-proġett baqa' għaddej kien se tinfaqalhom l-ikbar buzzieqa li kienu qed ilhom jitambru dwar għal snin twal. Indirizzajna l-ħtieġa ta' investiment fl-infrastruttura li ma setax iseħħ, ma stajniex nindilejjaw iktar għaliex kienu konninna 20 sena mingħajr investiment f'dan ir-rigward. X'differenza minn żmien il-Gvern Nazzjonalista? Il-proġett tal-gass u l-enerġija huwa iva finanzjat mill-privat mingħajr mhux bħal Freeport, mhux bħal Freeport, huwa finanzjat mill-privat mingħajr garanzija tal-gvern, mingħajr loans tal-gvern. Huwa all privately financed. L-overruns fil-kost ġarruhom is-settur privat mhux il-gvern. Dan huwa proġett iva li għandna biex niftaħlu bih. U l-garanzija tneħħiet u l-poplu żamm 12 miljun euro fiż li tħallasna bħala gvern. X'inkun nafar fejn qed xogħol mill-Lejber. Fi żmien il-gvern nazjonalista meta saret il-privatizzazzjoni tal-Freeport, il-privat ħallaħam u l-poplu ħaladma. Fil-fatt,
sul befen ekonomi għalli għet jisaqsini. Għalli fejk għet xok il-partit laborista. Għet avukati għandu. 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 Iktar minn qatt qabel jiena rikonoxxenti lill-poplu Malti Wawċi iva, rikonoxxenti lehom talli votaw li darb tiegħu tlajt f'dan il-Parlament, Onorevoli Kallux. Rikonoxxenti għamilt minn kollox ħdimt lejlu nhar biex raħħasna l-konti ta' dawn l-ilma iva biex il-poplu Malti Wawċi wiċċi minn qudiem. Ma jkemm ikollu stilla, kif ketchup? Tinkwitax sura Kulina, jalla xi darba jkollok. Kulina dak jiena Kallux. Onorevoli Kallux, jalla jkollok l-opportunità xi darba that you deliver and do something. U mat meta jkollok il-track kollok il-track record tkellimna. Meta jkollok il-track record? Track record li qatt ma ftaħt kumpanija segreta għall-ħin. Jek ikun track record tkellimna. Mistoqsija leġi. Kif qegħdin fiż-żifna. Jekk inti għandek dan il-track record, kif tista' tsib mistoqsija? Sentex qed tista' tiġi. Flok tieħu kontroll ċerta l-affarijiet interni tal-Partit Laburista kjo ġobb. Forsi d-domanda jistgħu. Għax aħna ma jinteressanix. Forsi jista' jweġeb assur bedek fil. Araw intom, naraw aħna. Mela l-onorevoli Kallux ma sabx punt wieħed biex jikkritika li l-presentation li qed nagħmel għax jaf li l-ġid lill-poplu ta' xejn mela. Il-poplu Malti Wawċi xi qamel iva. Bir rispett lek tindaħal. Mela onorevoli Kallux. Kontroll, Mr. Chair. Onorevoli Kallux. Il-Partit Laburista kaċċik ta' xejn. Taf x'nejlek onorevoli Kallux li qed nagħmel dal-presentation u mill-rajt darba l-oħra u miljetna rissa u mis-support li rċivej dal-aħħar ġur nassigurak li l-laburisti il-poplu laburisti iva għadu jissapporti. Aħna mhux għall-laburisti dinha, waħna dinha għall-Maltin u għall-Awċin. Din id-differenza. Il-Maltin u l-Awċin irridu jafu għawdu il-Maltin għamil tan tajjeb. Spiċċajt li neħħew minn deputat mexxejn u minn l-onorevoli Kallux. Tindaħalx fl-affarijiet interni tal-Partit Laburista. X'kien hemm ħażin? L-onorevoli Kallux. Ministru tal-Enerġija mhuwiex kwestjoni interna. Ministru tal-Enerġija huwa persuna tal-Istat interni tal-Partit Laburista. Ministru tal-Istat. Frankament ma jinteressanix. Min dak illi tamlu intom internament u ma rridux noqogħdu niġu niddiskutaw. Mela ħu paċenzja u fl-affarijiet tagħna tindaħal. Ministru mhux Ministru Laburista, Ministru Malti. U aħna din l-istazzjon fejn naħħa minn Ministru domanda. Before 8 years I was part of the administration of Dr. Muscat li dal-pajjiż minn pajjiż inkisser, minn pajjiż blatama fejn kull ma kien hemm Muscat dak li tal-birah li jettjaw. Joseph Muscat. Joseph Muscat. Joseph Muscat. Joseph Muscat il-persuna li biddel Malta. Joseph Muscat il-persuna li biddel Malta. Onorevoli Kallux. Jekk tridu nitkellmu fuq Prim Ministru Bassal. Jekk tridu nitkellmu fuq Prim Ministru Bassal. Nitkellmu lew sensi mela il-Papa. Nitkellmu fuq Lorenz Gonzi. Nitkellmu fuq Lorenz Gonzi. Mela kaċċew ta' xejn. Kaċċew ta' xejn. Nitkellmu dwar il-money laundering fejn. Onorevoli Ministru tal-Enerġija ta' xejn. Direttur ta' Nemea Bank li ma' bank spiċċa bla liċenzja. Kien direttur ta' Nemea Bank wara li spiċċa minn Prim Ministru li ma' bank spiċċa jieħud deposit ta' 10 miljuni bla kontroll. Lorenz Gonzi u dak il-pertuna sa' lilek jien li vota bil-qalb biex jraħħas it-tarif biex jgħu l-tarif ta' dawn il-ma. Lorenz Gonzi u dak li għalina l-għom possibli li joħsu kontijiet. Lorenz Gonzi u dak li iva baqa jinsisti u biex iż-żejt jibqa jinxtara żejt mill-Enem Malta. Dak huwa Lorenz Gonzi. Dak huwa Lorenz Gonzi. Dak il-persuna li falla n-negozji, dak il-persuna li falla li tellef it-tama li l-Malti li għawċin kolla, dak il-persuna li m-investix fl-infrastruttura, dak il-persuna li għata għalp Malta, tiftakru kif kienet Malta fl-2013. Istati għaf Lorenz. Aħna tajna t-tama dal pajis. Onorevoli Konrad Bizzi, dik il-tentra Lorenz Gonzi u dak il-persuna. Illi ġema l-oħra inti gdib fuq l-Interconnector. Lorenz Gonzi u dak il-persuni li siħbek Joseph Muscat u l-Interconnector dar fuq Lorenz Gonzi. Għallu Lorenz Gonzi. This is your project. Dak li inti promiltu tijak il-ġemma l-ohra l-Interconnector. Joseph Muscat. Fatti proponi, però un bat ma menxie. Metaġi inaugurat l-Interconnector. Aspermes ma dar fu Lorenz Gonzi. U għallu Lorenz Gonzi, dan il-proġett.
تياك بصحه تياك دكتور وين عملتو تياك اونورابل ميتسي انت تكره بريش حتيه دكتور مسكات دكتور مسكات تفرح بريش حتيه انتم دكتور مسكات هو جنتلمان ولا استفو انتم شي ديفيري جنتلمان كون جوش لسي دايت سيجاريتا يمشي براسو ولي دكتور غونز دكتور غونز دكتور غونز فيكي ماساي من بوزو تي روبرتا بيلا كشفت شيلي شفتو تلفات 40000 واحد البريمينسترو كشفت شيلي وهرا ورا لوحرا يلا نقص البوبل مالتي واوشي داك ليايت البوبل مالتي واوشي اونر في الفنك ادامي من البوبل مالتي واوشي انت ما تمشيش براسك مولي اونر في الفنك ادامي انت ما تمشيش انت ما تمشيش انت ما تمشيش مستيش رسا هنجول لأليمس او يرجع يكون للمنت نسا نسبتشاو اللو اي كومبيا نسبتشاو دي بسوريتيا اي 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 ما نشاجده انا في الكلام حندو اللوم حندو كيف يسوس ما نش ما نشاجده انا في الكلام طيب بس الامبورتانت اللي نكون تيليفايزد اش فور سينتي ماتيتش البوبل مالتو او شي اسماني الكترين تيتلو على الالبوم ما اسمانيش اسمادا تيتل البوبل مالتو او شي ما اسمانيش علاش ما عندكش ارغومنتي الارغومنتي فوق الماتيريال تلفتهم انت تتقليلي تلفزيون مالتا ما تنجوا انت تتقليلي سر راسك للفدو تي تي تلفزيون مالتا ليلى هاي جي بوم كولا كيف تي دومينتي اونوري كومبليا تتمتع انت تكون من فوق بس لي جي لاك نعملوا كيف نديتو احنا ايوه ما بالك كيف الدشيد انت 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 دايم كنكون شي نستاين او كول تا اوكي انا ريفل فرينتي هنا هناك بالبونا فولونتاتي يا تا واش ريتين ساينا جا سبيغايك لك شي سبيغايك لك باكي انا بس يك احنا 1 2 3 4 5 6 7 كمرو في البلاناريا ما بعملتو ايش هنا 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 يك احنا السنه انا قبل قال مره في الساوند بايت كل جمعه ونقول طلبوا هو اشتغلنا ولك جينا ايتاو جينا ايتاو هناك قدامنا انا ريفولينسي اش ريتينا ايتاو عندك الديبوتات تاع روبرتا بيلا يدفندو بروسيس بروسيس انا كان ديكلاريا ولو انا كان يدفندي جو ما تمش لاريا يا اول سيكون لا يدفندو لا يا بس منا منا لا بتراخيص الكونتينو داو لي مامولا بالفكره لا لا انت بتكون اشتايه سوا بالفعل عندك البروتكسيون تاع الليبر عندك البروتكسيون تاع البريمينستر عندك البروتكسيون تاع الامبيدينغ فيل وعندك البروتكسيون تاع الكونتراكت مش مستريح مش مستريح عليك مخك مستريح عشان عندك البروتكسيون تاع الانستيتوشنيات عليك مخك مستريح علاش هنا علاش تاع المدريد تاع البايس انت ليه لا طف نعمل هنا من داك ليريت البوبلو مالتي واوتشي داك اللي ما كنتوش كاباتشي تعملو انتم داك الكوروزيوني تاعكم ما خليكمش كاباتشي نعملو لي عملتي داك اللي ما انتمش كاباتشي تعملو انتم كومبانيا سيكريتا فيش تداول الماء ديك ما كنتش كاباتشي نعملوها انسي ما رديش نعملوها من سكتس تيكالوس من سكتس تيكالوس من كالوس ما عندك لا بروفي اونوريبل كالوس ما عندك لا عندك انها تاع الفيرنس تتحقلك عندك انها تاع الفيرنس تتحقلك وتا بروفالي كليفت الارجومنت كولا البريم مينستر يا اللي انت كاتشي الارجومنت ميمبر تاع الفيرنس يدفندو الارجومنت كولا كليفت الارجومنت جينا هناك جينا هناك بونتي تنفسية ما كلكمش بونتوي هاتش تعملو بيش تكون أصدينا أصدينا نعم الضماندي إيا best in class إيا ranting down no no you are ranting down you are ranting down your decision we make you are acting as a gen provocator we decided to let you vent your decision ما فلحتوش تسبيتشا ولا أبونت جين ما فلحتوش continue وسا الدجيد وطاش فوق ميدا فشار منوت أتك contradiction Staff ma ti contraddisci enti o il primo ministro ma se il primo ministro che c'è o enti t'appoggia semplice che differenza contraddizioni a staff il te ti critica ma non ci difendo però ma ti stauci o enti ti critica ma ci decido decido ci trito ma ti sconare o mo sta c'è e ci ti stau ta scusao ti nei menne so quello sta sta sto bene men staff ahna in cui ma fa fai positivi fai positivi con la mano fa positivi con lo positivo
Al kontrarju tal-2013. Ix-xemx tal-2013, ix-xemx. Iva, kienet nizlet. Inti kważi il-kreatur ta' Malta. Le mux jien għale. Inti kollox għamil. Il-poplu għal Malta. Kollox għamil. Għax ħlaqna movement. Li għamil differenza. Għamil interconnector. Kollox inti għamil. Taf, għani għafaw. Għalli komplinti. Għajdli, għajdli xamilt inti. Għonar regallus. Għajdli xamilt inti. Għajdli xamilt inti. Għajdli xamilt inti. Jien maftaħ. Xkont sigrit il-Panama. Għajdli xamilt inti. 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 Għajdli xamilt Jien ma diġurament inti għandek bħalissa. Inti għal bil-ġurament. Ġuri inti tista' tikdeb l-Onor Vikallus. L-Onor Vikallus m'għandux ġurament għal jista' jikdeb. Jien m'għandix għal nikdeb. Imminti għandek onor ukbar minn, għax itħadd il-ġurament. Ġuri inti m'għandix onor u onor. Onor meta nitkellem. L-onor mhux it-titlu. Għax il-politika. L-onor kif iġġibruhek. Għalhekk il-ġurament minn għalik. Għandek onorevoli bl-affarijiet kollha li għamilt. Le, jina Iva, jina reprezenta l-poplu Malti, wow, ċieqiet hawnhekk, u biex qudiem niddefenda dan il-proġett. U ma kellkomx punt wieħed toħorġu biex tgħidu kollha dan il-proġett. Laqqas punt wieħed. U għadna għadna. U meta tagħmel statements li jista' jkun ma jkunx ritiri, tista' jintużaw fil-konfront tiegħek barra li kont wetta reatt fi nifsi. M'għandek x'għalfejn tfakkarni nafhom id-drittijiet tiegħi. Allura qed tistieq. Bħalma jgħid tkellem fuq il-Capital One jew daħlet il-ġurament bil-Capital One. Qed tistieqnek biex tkompliti xi. Ġifieri inti meta bdejt tiddefendi ruħek mhux bil-ġurament kont? Jien qed nixbidlek l-aħ. Inti kellek ġurament jew l-espigali. Jien qed nixbidlek. Sur ċermen għandu żewġ avukati jekk għandu bżonn. Però jekk tispjega. Infakruh bil-ġurament infakruh aħna żewġ avukati, nagħmlu xogħol aħna. Grazie. During the break. Il-messaġġ kien tajjeb għal Konrad qed itelfu għax ma felħux presentation tajjeb. Ma tifilħux. Keep feeling flattered, no problem. Continue. Robert Tabella madur dan il-messaġġ. Laqas argumentaw. Wana jgħid. Punt wieħed, semmili punt wieħed li ma qbilx miegħi lum il-ħin. Ħafna comments Proset Ministru. Ejli, ejli. Proset Ministru, Proset Ministru. Ejli, punt wieħed. Lilkom għalulkom Proset ta' bil-voti għalkom Proset. Bil-voti għalkom ħaġġib voti inti fil-elezzjoni. Onore li fejn kadami. Kompli. Forsi xi darba parti parlamentary assistant, forsi tieħu promotion. Ħaġġib voti inti sab dil-elezzjoni. Għax deputat mexxej kont, ma deputat prim ministru ma kontx. Kaċċe proprja minn ġeri żenja. Dejlitek dis biss san komplu. Mill-milizza sa stiflu tutto per te. Ejja komplu, ejja. Deputy leader. Mela, issa. Mill-milizza sa stiflu. Konnet nitkellmu aħna dwar il-konnet nitkellmu dwar mill-Milizza San Stifnu ma sejbqu jgawdu it-tariffi l-ħas. Inti kon deputat mexxej tal-Partit Laburista mill-Milizza San Stifnu. Tajjeb, il-Poplu Malti għandu kumpanija fil-Panama. Il-legacy, il-legacy tiegħi se tibqa' hawnhekk u se tibqa' iva li raħħas tal-konti ta' dawn l-ilma. U jien ma niddejjaqx li nkun one against three, laqas il-ekonomija tista' ġġib il-helpers. No wish, ma niddejjaqx minnkom, nibda wieħed minnkom. Għaliex m'għandkomx track record biex tiddefendu. Jien għandi track record biex niftaħar. Dak jeraħ il-poplu Malti waw xi jiva. Ma inti tajjeb, grazzi. Mela. Konnet nitkellmu iva li wasanna fi żmien issa, jekk se tħaddim tħalluni nitkellem minn argumenti minn taħt li il-garanzija temporanja waqgħajnija għaliex il-Kummissjoni Ewropea approvat is-Security of Supply Agreement. U bil-kontra ta' dak li ġara taħt Gvern Nazzjonalista fejn is-settur privat ħallaħam u il-poplu Malti waw xi ħaladma. Fil-kastana, zammejna il-dritti tagħna kollha, neħħejna l-garanzija, ħadna l-fis, u llum il-ġurnata tal-poplu Malti waw xi m'għandux obbligi onorużi fuqu bħala gvern, apparti dawk li għandu għandha l-Enemalta Malta. Fil-fatt, nerġa' nirrepeti għax baqgħu l-ewwel, iva fil-Freeport Corporation illum il-ġurnata għandha nħallsu l-lon ta' 250 miljun euro. Interessi biss, laqqas bdejna nħallsu il-prinċipal. Tafu xi fis-serda. Issa niġi punt importanti għawdi forsi s-surra jenkallus, forsi juqta xie attent, forsi juqta xie privat juqta ftit noti u forsi inizzel ftit punti dwar dan. Nitkellem daqxie dwar l-interconnector u l-prezzijiet. L-Auditor Ġenerali ikkummenta dwar il-prezzijiet mixtrija minn dilli marafor u qabbilhom dwar ma dawk li nxtraw minn l-interconnector. U hawnhekk l-oppożizzjoni provat għal darba darbtejn tlieta ma waqfuqat tirke fuq dan il-punt barra mill-kuntest. Tajp li najt, għaliex ovvjisli l-auditur għamel professional work, però inti dejjem tikkompara mal-assumptions li għamel l-auditur.
li il-comparison li żar dak iż-żmien ma kienx like with like u nejlek għalfej. Għaliex il-prezz tal-interconnector dak iż-żmien kienu relativament baxxi f'dak il-perjodu qasir. Però l-prezz ta' dell-li mara forġ fil l-impjant tal-electrogas dak iż-żmien għall-ewwel siċċur bħalma jiġri dejjem kienet jopera f'open cycle mode, ġifieri. Ġifieri inti meta tikkommissjonja plant li huwa combined cycle biex inti l-steam minn fl-oktar mieħ you capture it u tiġġenera l-enerġija, allura s-sitxur taħli dik l-enerġija u topera bħala open cycle u l-prezz ikun daqs iktar għoli. Wara s-sitxur u jkun operational il-prezz jitbaxxa. Ġifieri dak huwa l-ewwel punt. Illum il-ġurnata, s-sitxur wara li l-impjant tħaddem, is-CCGD kienet jopera bħala combined cycle u għal daqstant kien iva, kien effiċjenti. Dan kien kif stipulat kontrattwalment fil-kuntratt, f'kwalunkwe kuntratt, ġifri anki jekk tixtru impjant ieħor, dejjem tibda toperaħ bħala open cycle u mbagħad wara 5-6 xhur toperaħ bħala open cycle. Għal daqstant ma tistax taqabbel like with like. Apparti minn hekk ma sarx comparison like with like għaliex fl-interconnector kull ma qablu l-prezz tal-elettriku misqalija. U ma ġewx inklużi il-prezz tal-infrastruttura sewa iktar minn 300 miljun da, id-doppju tal-prezz li kien ibbaġitjat għalih, il-financing tiegħu xi 15-il miljun interessi fis-sena, il-maintenance, l-operations, l-insurance u ħafna affarijiet oħrajn. Ġew qabla rati tal-interconnector li huma bbażati fuq variable cost fil-waqt li innaħata l-electrogas ħadu il-variable cost u l-fixed cost għaliex l-electrogas titħallas ukoll tal-impjant li investew is-settur privat. Sabiex tkun like with like, il-capacity charge tal-electrogas titqabbilha ma l-infrastruttura u l-ispejjeż li għandna biex inħallsu l-infrastruttura tal-interconnector. Ma rridux ninsew ukoll il-prezz tal-interconnector jinkludi wkoll ir-recovery tal-fixed cost u da ma kienx inkluż. U għal daqstant it-300 miljun l-Enemalta tirkupra mlura. Jiġifieri fi waqt l-elettrika se tirkupra lura l-investiment li samlek, ukoll l-Enemalta tirkupra l-investiment tal-interconnector, għal daqstant meta tqabbel like with like titinkludi wkoll fixed cost. Titinkludi d-deprezzament, l-interessi ta' kważi 15-il miljun, l-insurance, il-maintenance, l-operational monetary risk meta jkollok il-ħsara u titixel l-impjant li jaħdem biż-żejt li huwa ferm iktar expensive. Jekk tifreġ dawn l-ispejjeż, dak iż-żmien Enemalta kienet għamlet il-kalkuli tagħha. Il-prezz tal-elettriku li tixtri misqallija ti tiżid fuqu 54% oħra ta' spejjeż oħrajn. 54% oħra ta' spejjeż oħrajn. Apparti mit-technical losses għandek 3.5% mill-elettriku li ġib misqallija jintilef bħala technical loss minħabba l-engineering losses li hemm. 1.5% jintilfu fit-transmission. U inti titqabbel like with like, daqishekk qed nikri karozza jiena, mort nikri karozza, mant Levis, u tfajt il 20 euro petrol, u għallu l-kem ġi dak il-karozza, t-tilom 20 euro t-ġiet nil-karozza, għax daqishekk tfajt petrol, imma parti l-unleaded petrol ta' 20 euro li ħallas għal il-ġurnata, għandek ukoll l-ispejjeż biex krejta l-karozza, għandek forsi 20-25 euro oħra ta' ġurnata kirja ukoll. Ġifieri inti titqabbel dejjem like with like, u għalhekk xorta u għaċar li l-prezzijiet tal-delli mara for u ma ktar vantaġuzi minn dawk tal-elektrogas. Punti uħor li xaqtin ressa u koll u għali l-auditur qabbel u koll il-prezzijiet tal-interconnector meta l-Enemalta xtrat minn fuq l-interconnector ma delli mara for. Ovvjament l-interconnector l-Enemalta meta kien expensive ħafna ma xtrajniex minnu. Allora qed qabbel il-prezz biss ta' meta kien baxx. Għaliex aħna jekk l-interconnector kien 20 cents a unit. L-għanna maħta maħna nisa nixti minna dikinar, ju dak il-ħin, u għahna nafu l-koll li il-prezz u għoli matul il-ġurnata u fil-peak hours, meta għanna bżon id-dawl, u rħis bil-lejl meta għanni bżon id-dawl, meta l-peak tana tonqos. Allura, biex nejtek, il-sample mhuwiex rappresentattiv. U din id-difiża li kienet għamlet l-għanna maħta u kienet ħarġet ukoll il-calculations. Però aktar minn hekk, illum il-ġurnata naraw il-prezzijiet tal-interconnector illum il-ġurnata u da mhux jinetta. Għallu anki l-Enemalta, bħalissa din minn periodu fejn il-prezz tal-enerġija fl-Europa huwa xi ħaġa out of this world. Ġifieri tela żdied ammont fenomenali. Il-prezz tal-elettriku fuq l-interconnector kien hemm ġranet li tela l 37 cents il unit. Prezz straordinarju. U da ma jinkludix il 54% kost oħrajn tal-fixed cost u ma jinkludix il-transmission losses. Dan meta tqablu mal-variable cost tal-elektrogas ta' 6 and 7, ġifieri 6 and 7 tal-gas ma 37 cents. Għandkom risposta għal di, ma għandkomx risposta għal di, dik hija realtà bħalissa. Kieku bħalissa, qed nixtru l-elettriku minn fuq l-interconnector,
kieku il-prezzi ta' dawlu l-ilma, appa bazi, semmejt il-Dr. Gonzi inti, and everything else, appa ta' surcharge ta' Dr. Gonzi, kieku l-lum il-prezzi ta' l-lejnijom l-konsumatur b-sitt darbiet. Ġiri, olaw b-sitt mija fil mija. Dak il-verita, mux jettara dik jgħal verita. Ġiri, dik jgħal il-pura verita. Kwasi sitt darbiet iktar mill-lum. Ġiri, 6 cents, 7 iġġenerat mill-gas compared ma 37 cents fil-pik. Fil-fatteb ħallasna 120 miljon zejda. Le, u dik se niġi għalija. Anki if you flatten it out, le. Kollox we flatten. Kollox kek, jek tara throughout, 70%, sa' il-calculation bil-ene Malta, 70% tal-ġranet, il-prezz tal-gas kien jorħos mill-interconnector. 70%. U mux, jie mux minix kontra l-interconnector, kif għettilkom. Iva, propri. Għamiltu inti l-interconnector, għamiltu inti. Ibkirti sa' tun kontri. Ftaħni għahna fit-tun. Emela mux inti għamiltu l-interconnector. Wattaqni għahni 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 Seterġa t-tellifni, kif titlef l-argument, tibda t-attakka personali. Għaxa xamlu l-ekek, xamlu l-ekek. Kif titlef l-argument, tibda t-attakka personali. Argumenta fuq l-argumenti. Fuq l-argumenti għadna. Eja u t-absabsenxi l-argument. L-argumenti għadna. Laxi darba, tu namil ċaħġa, implementaj ċaħġa, wieħed li huwa ċaħġa. L-interconnector. Eja buċċa minn qoddim. Ma sakemm għadek ma' mill-ċej. Għoda xejmek bil-qeda. Bħala fatt. Grazzi għal proġett tal-gas, ovvjament li għamlet l-Ene Malta, l-Ene Malta l-lum fl-2021 nistgħu nżommu l-prezzijiet baxxi. Kieku ma kenniex il-lum aħna il-prezzijiet huma aħna qegħdin għall-kubtejna bħal pajjiżi oħrajn. Spanja kien hemm postijiet li żdiedu b'50% l-ispejs tal-Iberdrola u l-Endesa. Il-pensjonanti ġewwa l-Ingilterra kien hemm min qed jitfi l-gas u qed jitfi l-heating. Għaliex tant żdiedu l-prezzijiet. Aħna f'Malta grazzi għalla x'il-gvern kien għali għaliex morna l-fixed price contract, iva, żammejna l-prezz baxx u fuq dan se jkolli iktar x'nitkellem. U anki f'perjodu meta l-interconnector forsi kien il-prezzijiet kienu daqsxejn orħos, 70% tad-drabi il-prezz tal-gas xorta kien orħos. Dik hija l-argument li ma tistax tirbħu għax dawn huma fatti. Affarijiet oħra tista' tajruni huma suġġettivi, tista' tajjarni kemm trid. Imma fuq il-fatti ma tistax tajjarni, fuq il-fatti. Il-fatti, il-fatti huma fatti. Il-lum 4 miljun fis-sena. Il-lum l-Ene Malta qiegħda il-lum l-Ene Malta qiegħda tagħmel għax qed tgħidli qed infittex daqsxejn a few cuttings mill-gazzetti ta' bħalissa dwar il-prezzijiet dwar il-prezzijiet tal-gas bħalissa l-LNG prices għax qed naraw il-futures kif huma. LNG prices surge past the $50 per MMBTU mark as gas European gas crisis intensifies. $50 taf. Fil-realtà, il-futures kienu $56, f'Novembru zdidu b-$16. Zdidu, iż-żida f'Novembru kienet $16, aħna dinħalsu $10 għal-kollox. Compared with $56, ta' tista' jkollok dila ħjar minn da. Jista' jkollok dila ħjar. Tista' l-Ena Malta kemm kien? Jista' jkollok dila ħjar minn da. Jista' jkollok dila ħjar minn da. Insejta 2020? Jien li nista' ngħidlek meta kont ministru jien għandi veri kallus, bħalissa m'għandix informazzjoni. X'inti kont tajb u maġġew tawara? L-Ena Malta, m'għandix informazzjoni, ma mhux publish l-accounts għadhom. Public, kien hemm public. 2020 Ena Malta għamlet it-telf. Ir-realtà huwa. Ġiet laqt inti u ma kollox ħażin. Ir-realtà huwa up to 2018 għamlet 100 miljun ilieħ l-Ena Malta. Dak huwa fatt u għamil u tajna. Sew, ma nasa kemm dont inti kollox sew, ġew tawarajk il-Ministri għamlu. Illum l-Ena Malta qiegħda tagħmel minn illum għax nitkellmu llum kienha ċert li l-Ena Malta qiegħda tagħmel minn kollox biex tixtri. Biex tixtri fuq iktar gas mhux fuq l-interconnector. Minn kollox qed tagħmel u grazzi għat-turbox li tajnija bil-kuntratt, l-Ena Malta tista' setet nassum li għamluhax, m'għandix informazzjoni ma setet siret is-supply tagħha bżuq 2 million MMBTUs fis-sena. U dawk it-2 million iserħuna x'min flok nixtru dawk it-2 million mill-interconnector bi prezzijiet straordinarji minn flok l-Ena Malta qiegħda crippled minn flok il-gvern irid joħroġ miljuni ta' state aid lill-Ena Malta kif kien isir fi żmien gvern nazzjonalista, dak bħalissa mhux qed isir. Tajt najdu wkoll li meta l-Ena Malta għamlet l-analisi tagħha dwar il-prezzijiet, il-predictions kienu li l-prezzijiet tal-interconnector kienu se jiżdiedu bil-kbir fuq medda ta' żmien minħabba il-problemi ta' supply fis-qalija u problema ta' konġestjoni fin-naħa t-isfel tal-Ewropa. Apparti minn hekk, l-elettriku ma taqbaċu tixtrih fuq il-browser u dan importanti, ġifier l-elettriku ma taqbaċu tgħid jien għallum għaniexti daqshekk elettriku, l-elettriku l-Ena Malta fuq l-interconnector tixtrih birkant. Tittamel bid. Il-bid taf tiġik tajba, taf tiġik ħażina. Taf, ġifieri importanti li tqabbel u tagħmel l-analisi tajjeb tagħha f'dan ir-rigward. Dan huwa proċess komplikat ħafna. Meta m'għandniex bżonnu, l-interconnector dik ir-realtà kien irħis. Meta għandek bżonnu, il-prezz huwa għoli. Mela iva kien jagħmel sens eħel li eħe aħna jkollna impjant bil-gas, kellna bżonnu dal-impjant mingħajru ma konniex ngħaddu. U simulations
ta' fixed demand, ta' constant demand, ma' jamlux sens, għax kif taf, kif jaf kulħadd. Id-domanda hija fluctuating u timbidel bejn ġurnata oħra u bejn ħin tal-ġurnata oħra. Fuq medda ta' żmien, il-prezz tal-elettriku mill-gass kien se jkun ferm orħos u llum qed taraw li dan ġara fir-realtà. Il-predictions tagħna kienu korretti. 70% tal-ġranet kienu orħos u bħalissa irħis kuljum il-gas compared interconnector u dan huwa pura verità u ma jista' jmiri ħadd. Il-prezzijiet tal-interconnector huma għoljin bla proporzjon għaliex il-pajjiżi l-oħra kollha tal-Ewropa ovvjament qed iħarsu lejn il-ħtieġa tal-enerġija lihom, is-security of supply, u aħna ma nistgħux niddependu fuq baħad ieħor. L-ene Malta kienet għalija u maħta strategija ta' enerġija mix-sonim. Jina li nishti nkun naf minn għandek fuq li tal-gas, fuq xir tal-gas. Sens ta' għamil, l-elektrogas ma tishtiċi il-gas direttamenti, ma tħabba tis-sokar tishti il-gas. Dak u jinteressana. L-elektrogas, l-elektrogas. Daku. Se kolli ċans ta' l-elektrogas, aħna ma nix kontrat ma' sokar, ġviri, għal kontrarju li taħsbu, kontrat ma' sokar, memx. Il-kontratt huwa mal-elektrogas. Taf kif isir ixi dal-gas. L-elektrogas. Taf kif isir l-elektrogas. Taf il-markup li tagħmel is-sokar meta tdeħħel l-elektrogas. U tgħaddih l-Enemalta. Se tieni x'għas nitkellem, l-elektrogas tixtri minn fejn trid. Issa, li kieku l-Enemalta u għalhekk morna l-kuntratt wieħed, ir-riski tfajnih fuq l-elektrogas. Li kieku l-Enemalta minn flok mari tal-fixed price fuq 5 snin. Jiena li nixtri nkun naf minn għandek fuq li tal-gas, fuq xi tal-gas. Sens tagħmel li l-elektrogas ma tixtriex il-gas direttamenti, ma tqabha tis-sokar tixtri l-gas. Dak jinteressana. L-elektrogas. Daku. Se kolli ċans ta' l-elektrogas, aħna m'għandniex kontratt mas-sokar, ġifieri għal kontrarju li taħsbu, kontratt mas-sokar m'hemmx. Il-kuntratt huwa mal-elektrogas. Taf kif isir ixi dal-gas. L-elektrogas. Taf kif isir ixi. L-elektrogas. L-elektrogas. Taf il-markup li tagħmel is-sokar meta tdeħħel l-elektrogas. U tgħaddih l-Enemalta. Se tieni x'għas nitkellem, l-elektrogas tixtri minn fejn trid. Issa, li kieku l-Enemalta u għalhekk morna l-kuntratt wieħed, ir-riski tfajnih fuq l-elektrogas. Li kieku l-Enemalta minn flok mari tal-fixed price fuq 5 snin u għamlitu hedging, kieku kien ikollna bżonn 200 miljun euro. 200 miljun euro li tħallih. As a reserve for cash margining, ħallik il-prezz jitbaxxa beyond a certain limit, jew jola inti tittoħroġak il-cash. Taf li biswit id-daq 40 miljon kull sena. Dak ir-riskju. Le, Malta qalet 100 miljon, ma switilniex. The Guardian da, The Guardian. The Guardian. Spiegali kif, spiegali kif. The Guardian. Spiegali kif. Taqra The Guardian inti. Ħanajlek. Tipo dalix rapporti tal-medja, spiegali kif. Ħanajlek, is-sokar tixtri il-gas 113 miljon. Tajjeb? Dbieħu l-elektrogas 153 miljon u l-Enemalta tħallas l-elektrogas 153 miljon. Iġifieri sar profit ta' 40 miljon. Dawn huma dan is-serqa, din il-ħadma onorevoli kollha. Tifhem xejn, ma jiġifieri jiġifieri. Il-Guardian wet jifhem. Il-Guardian żbaljat. Il-Gazzetti kollu ma jifhem. Anke Times ta' qatt ma jifhem xejn. Il-Times of Malta qed jifhem. Times ta' Malta kienet qalt lek, qed nixtru l-gas. Jekk qed tagħmel jekk qed tagħmel. I'm being factual. No. Xirja ta' 113 miljun gas. Statement ħażina dik. Statement. Ma nista' nispjega ħjeq nista' tieni xi spjegar. It-Times ħażin ukoll meta qalet qed nixtru l-gas seba' darbiet iktar mis-suq. Iva. Kulħadd ħażin mela. Mela The Guardian ħażin, The Times ħażin, Konrad Mitz għandu raġun f'dejjem. Importanti meta inti għandek hedging, inti mhux qed tagħmel profit joqlieħ. Dak mhux profit joqlieħ il-hedging, il-hedging qed imur għand trading u għand traders. Qed ngħidlek, din il-biċċa negozju li għamilt. Jimma mill-faħar, din il-biċċa bravura li qed faħħar, sissa dawn dawn il-mekkaniżmi fantastiċi, switna 40 miljun fis-sena għal tliet snin. Għanilek, ma switxej. Jilli nista' ngħidlek huwa li fi żmien gvern nazzjonalista konna nħallsu tal-fjur 350 miljun euro fis-sena. U allura dan huwa tajjeb. Illum il-ġurnata l-Enemalta naqsitu iktar minn nofs 120 miljun. Illum il-ġurnata l-kontijiet huma arħos, illum il-ġurnata għandna l-orħos kontijiet. L-orħos kontijiet fl-Ewropa. Xirja ta' 113 miljun. Timbieħ issir markup għal 153 miljun. Ma jsir lebda markup. Dawn jiġi trasferiti. Dawn jiġi trasferiti fuq l-Enemalta u l-Enemalta tħallasu. U xi ħadd ikun daħħa 30 miljun. Tgħid ħeġġ ta' ħarriskju. Dejk riskju u għala 30 miljun. Le ma taħdimx hekk il-ħeġġ. Il-ħeġġ qed taħdem. Ġifieri llum x'inhu tajtel tal-rapport x'inhu tajtel tal-mur ta' losing.
money hand over fist from Azerbaijan energy deal claim express. Mela illum anda timbidel dik soccer losing money hand over fist over the sea. Ashi lum sada ta itil fu flisbol. Ashi lum itil fu flisbol. Kanda ti ara li argumenta molto intelligenti. Ftiki sena partikolari. Lena Malta ħalset 131.6 miljun euro għal gas. Right? Meta il-prezz kien in-nofs. Le, mux kwistjoni ta' prezz ta' nofs u għek. Iġifieri, aħna ħallasna l-pajjiż ħallas id-doppju għal gas. Meta inti qed tgħid hedging, inti qed tiddoppju għal gas. Meta inti qed tieħu l-hedging. Ma nistax inkomplu għandu sabu ta' fuq. Inkomplu fl-erba' u nofs? Le, inkomplu ġumandi għal mhux issa. Inti kemm baqa' għalek, issa għasad f'dej fl-aħħar telliftuni huwa. Ħafna tarifi xi ħafna drabi. Għandi two thirds ready, isu, għandi two thirds ready. Another third. Bella. Sijat l-estini. Bella, jina nipro. Stedu l-avokatija, għara. Nam, no, du kwitu. Għandek ħafna ma. At least dawn nistoqsidu ma. Leġittimi u validi. Min daw kem trid għandi. U dawn nistoqsidu. U iktar ma tgħid, tista' waslet 155. Ma kollox ti twieġeb domandi, mhux li jogħġbu lili. U kollok tiġibhom taħt ġurament. Għamilhom. Kollha nagħmlu kwart oħra, resta nagħmlu kwart oħra. Tibti mhux għad-dibattitu tal-finanzi importanti. Ma rid ikollna l-PQs. Era twalaħħax forz. Ejja, ta' sal-erba' un. Ġifri bħalissa, just for point of clarity, m'għandix fuq parlamenti fi, uxek, ġifri, ma tridu nix nider, uxek. Kifu nistaw namlu kif il-mondo vizjoni. Għalaj, jisa għantik pari, l-ekser ta' tajja, pilli ta' bil live u l-Facebook page tija. U ta' fuq namlu bi. Ġejna, jekk trid, inti tista' n-num embedzi, kif jekk trid il-fans tiegħek jarawk, ta' bil live. Għalli l-elezzjoni ġenerali li ġejja. Ma jisu, li għat il-grazzi. Għalli, jina għat inti, kien kollu biex tkopi, s-tmiss t-detenna inti ta' meta kifu u kol. Għet najlek, ejja, namlu l-ofsija oħra. Nistaw nkomplu, onorevoli Vizzi, kompli. Sal-erba' u kwart. Ibda, s-sana. Le, mux ibdaw s-sana. Namlu kwart oħra, kwart oħra. Kompli kwart oħra. Għamer kwart oħra. Tizdidu l-ek l-avokati, kompli. Ejja, għaj kompli għaj. Xol tal-gvern. Ejwa, xol. Kontinuazzjoni ta' xol tal-gvern. Fil-li ta' fil-li avgħati. Tlaqna, ejja, kompli, kompli. Id-deċidi, id-deċidi. Kompli, onorevoli. Ġifri, fuq medda ta' żmien. U da tista sir, da mhux bil-klips ta' gazzetti l-aħjar li jsiru onorevoli fejn kalam bil-għal. Għajdilna fejnu mażbar. Tista' anke jekk tridu titolb l-Awditur Ġenerali għamilkom exercise. L-Awditur għallek li. Illum li infaq 14 miljon euro warajk jgħat. Għallek li f'rapport minnhom ta' hedging inti għażaqta billi ħallasna 40 miljon iktar għal hedging ħażin. M'hemm xejn dwar dan ma' mitlebda hedging. Issa darba ġej nġiblek ir-rapport tal-Awditur. Dak qed titkellem fuq rapport jew m'għandux x'jaqsam. Eh m'għandux x'jaqsam. Dak hedging ukoll ta' fuel ta'. Dak hedging ta' fuel. Permezz tiegħu hemmhekk konna raħħasna l-fuel konna rġajna. Imma l-Awditur qal li ħallasna 40 miljon iktar. U tiftakru dak iż-żmien. L-Awditur żbaljat ukoll, it-Times żbaljati, The Guardian żbaljat u inti għandek raġun. Aħna qegħdin hawnhekk biex niddiskutu rapport speċifiku. Tal-Awditur. L-istess rapport dei komplimijaw. Le mux l-istess wieħed. Imma inti qed titkellem fuq hedging tal-fuel. Qed titkellem fuq rapport ieħor. Qed titkellem fuq hedging tal-fuel, naqblu. Jien qed titkellem fuq hedging ta' gas. Hedging imma ta' gas. Imma meta kellna l-kwistjoni tal-fuel ukoll, l-Awditur għallek biex naħseb anke diġrat meta kont inti ministru. Li inti ħeġġajt ħażin u swietna u swietna saret taħt ir-responsabilità. Tijak, jien kont ministru mhux jien. Iviva, kont responsabbli. Saret taħt responsabilità tiegħek u dakinhar aħna ħallasna deċiżjoni ħażina li ħadd inti u nies tiegħek taħtek 14 miljun euro aktar. Le ma taħdimx hekk il-hedging. Dak li kien ġara. Għalhekk għall-Awditur ħalli mhux jien qed ngħidu. Li kien ġara dak iż-żmien kienet niftakar if I recall correctly. Ġiblek ir-rapport next 2017 ġibu ma jkunx. Ġiblek text and I quote. In 2017. Mhux bħalek ngħidlek l-Awditur qalen. I will quote. Nagħmlu session oħra niddiskutu dak ir-rapport. Kemm trid nagħmlu sessions. Kemm rapport partikolari. Anka fuq tal-Montenegro nixtieq jiena. Niġu rapport, niġu preparati għal dak is-session u niġu preparati għal dak. Fuq tal-Montenegro wkoll. Kompli il-pożizzjoni tiegħek. Ċermen għalhekk kompli x'inki kellha nispiċċaw. Kompli il-pożizzjoni tiegħek. Le ma. Kompli, anka fadalek 10 minutes, sejja ħatlek 5, fadalek 10. Titfaj oħra, titfaj oħra. Konċedulu 15 illum, ejja. Mela, ir-realtà huwa li iva fuq medda ta' żmien il-prezz tal-elettriku mill-gass
kien ser ikun orħos. Ullum qed taraw li daġara, ġifri huwa fatt. Mhux se ngħid li l-prezz tal-inti kont qed tara ħarsi f'dak il-prezzijiet straordinarji dejjem, però iva, il-trend kienet from 2017 onwards li kienet upward trend. U anke 2018, jekk tara l-prezzijiet tal-inti kont in 2018 u onorvi kallus tista' tidħol online u ssibhom ukoll, kienu żdiedu by 40% mi 2017 law, mentri aħna bqajna bil-prezz fiss. Dawn huwa affarijiet li ma jista' jmirihom. You know, l-ebda spinta l-ebda gazzetta ma tista' tbidlhom, dawn huma fatti numbers. Dan huma numbers. U intom tista' tqabdu jekk tridu accountants tagħkom u jaħdmuhomkom ukoll. U jekk tridu l-accountants tagħkom jista' jpoġġu miegħi ukoll. U noqogħdu ndurhom flimkien. Il-prezzijiet tal-interconnector u mogħlin bla sens ta' proporzjon u l-Enel Malta kienet taqlija hija li marret għall-istrateġija ta' energy mix. U nerġa' ngħid, l-interconnector huwa proġett tajjeb ukoll, però huwa parti mill-energy mix. Mhux wieħed kontra l-ieħor huma komplementari u nixtieq li xi darba naslu f'dal-pajjiż li konna dibattitu iktar seren u dibattitu iktar matur. Aw apparti minn hekk għandna renewable energy li fi żmien il-gvern nazzjonalista kienna biss 1%. Meta sakemm kont jien ministru kien tilha 7-8% il-lum. Vera xejn. Iva tilha 7%. Vera xejn ma kien 1%. No, you are lying. Mu vera xejn li meta sirt ministru inti ix-xejr capital tal-enerġija. Sewa f'Malta kien 1%. 1% tal-enerġija. Mu vera xejn. Mu vera xejn. Ma kemm kien? Kemm kien onorevoli Kallus? Kien madwar 7%. 7%? 7% ilħaqni fi 2017. Issa nġiblek. Forsi dik in-naħal oħra qegħdin jaqblu miegħek biex jidhru sbiħla għandek raġun. Issa next week inġibilek ukoll. Di importanti għandu nota fuqha di ma xbajru għax ninsiha di għax di assurdità. Issa jaqbad il-figuri għax di assurdità. 1% meta sirt inti, kompli. 1% kienet 2013. U l-unika proġett li kellkom kien proġett li rid jagħmel George Pulicino biex ir-rati kien rid jagħmelhom bi 23 cents u Tony Ofenek stess ma kienx approvaħulu, ma kienx iffirma l-PPAs dak iż-żmien. L-iskemi tal-PV inti bdejthom mhux ġifieri. L-iskemi għamiltu f'xogħol fil-PV, ma għamiltux komplejn aħna wkoll u frixnihom. U frixnihom, frixnihom iktar. Mela mhux 1%. Imma il-ħaqna 1% ila 7%. Huwa 1%. Kompliment fis-sajt tal-MRA. M'għandix għalfej nafhom iċ-ċifri, issa nitkellmu next week. Qed tgħid 7% inti ġifieri. Nitkellmu next week fuqha. Jiena tgħid wa, inti kemm inti qed 7. Inti qed 7. Next week. Ejt li kemm hi. Ta fiċ-ċifri qed. Ma kienx 1%, żgur. Ma kemm kienet qed li 7 inti? 7? Ċirka. Ċirka 7 qed tgħidli. Le le żbaljat 1%. Kompli jekk joġbok. Next week naqblu hekk trid inġibu l-regulator for energy and water service ma nafx minn hullum jiġi hawnhekk jirrispondija. Inġibu mhux problem. U jirrispondi li kemm kien percentage one. Għax nassigurak li nkun kemm jista' jkun preċiż. U telefni l-argument. Bella, kompli. Skużani. X'kien il-punt? X'kien il-punt tal kollu? Li Malta aħna konna ħadna deċiżjoni, u deċiżjoni tajba ta' li renewable energy hu priority dispatch. Ġifri at any one point in time, mhux bħal barra minn Malta, jekk m'għandek bżonn inti renewables ma tixtrieħx, jekk inti il-persuna, familja, jekk inti onorevoli Fenagall għandek dik il-pannelli fuq il-villa tiegħek u għandek fejta mel ħafna pannelli hemmhekk. Hemmhekk essentially inti kif tixelhom mallow li jitlu fil-grid, mhux jgħid għandi bżonhom jew le. Sibnija enerġija. Sibnija. Point 42 kienet sur kallu, sibnija. Point 42 laqas 1%. 1.13. Kompli d-depożizzjoni tiegħek issa nkomplu onorevoli. Mela mill-Eurostat kienet onorevoli Kallus. 1.13. Issa nkomplu sa. Onorevoli Kallus, qed importanti hawnhekk. Għax laqas fuq figura bażika. L-Eurostat ħażina u l-onorevoli Kallus għandu raġun. Għandu raġun. Għalinda 7%, ġifieri. Meta jgħidilna l-prezzijiet roħsu, hawnhekk 7 times 7, ġifieri 8 li se jżidu b'7 times a multiple of 7 onorevoli Kallus. Kompli onorevoli. Aw Malta kellna l-vantaġġ straordinarju għandna l-policy sabiħa. Li il-solar energy hu priority dispatch. Ġifri aħna avoli expensive renewable energy huwa l-ewwel li jidħol. Ikun xi jkun hemm u mbagħad jidħlu l-magni l-oħrajn u l-Enel Malta għandha s-software apposta li kienet għamlet flimkien Materna li kull sija tqabbel il-prezz tal-interconnector, tqabbel il-prezz tal-elettriku ġenerat mill-gass, tqabbel il-kost biex titfiw tixel il-magni, tqabbel il-kost ta' diesel engines u tiddeċidi li ma magni tixel u li ma titfi. Però, irrespective of that, il-solar energy, il-PV energy, dak jidħol dejjem, ġifieri dik mhux parti mill-modell, hemmhekk dawk jieħdu priority dispatch għaliex huma tajbin għall-ambjent. U jekk alla jrid il-gass hija l-gass importanti, però kienet a policy decision back in 2013. Jekk alla jrid illum il-ġurnata nibdu nħarsu l-qudiem lej fuels oħrajn u x'hekk il-pajjiż irid jibqa' jimxi l-qudiem. U jekk alla jrid iva għandna bżonn iktar elettriku biex ikonna a fleet of electric vehicles.
around Malta biex ikonna nqas emissjonijiet biex iva dak li we achieved in the energy sector, in decarbonization, li il-main greenhouse emissions tal-pajjiż 65% minnhom kienu mis-settur tal-enerġija. Illum il-ġurnat huma mit-trasport, ikalla jrid permezz tal-electric vehicles, permezz ta' mass transit systems u ħaffarijiet oħrajn, jirnexxielna bħala pajjiż naqtaw we decarbonize anke il-transport sector. U mbagħad hemmhekk verament ikonna għar iktar nadifa bħal meta jsir fil-port proġett tajjeb li iva il-vapuri se jsir short to ship electricity interchange biex meta jkun ikollok il-vapuri fil-port jitfu l-magni ma jpux iħammġu bil-gasoil, bid-diesel għax m'għandhomx għax dawn jikkrew ħsara u mart respiratorja nies li jqogħdu in the area u jaqilbu għall-elettriku. U għalhekk iridu sorsi tal-enerġija nadifa fuq mill-elettriku. Dan huwa punt importanti. Per se jkun aktar ċans nitkellmu dwar dan. Ħadd pjaċir ukoll li konfermajna wkoll mill-Eurostat li l-enerġija nadifa fi żmien il-Gvern Nazzjonalista kien ta' 1%, 1.13, mhux 7% kif qal l-Onorevoli Kallus, u hawnhekk ovvjament dak li qal l-oppożizzjoni l-fatt qiegħed ixejnuhom. Apparti minn dan kollu, l-interconnector għandu problemi oħrajn ukoll li jistgħu jinħolqu kif rajna meta kellu ħsara kważi siċċu sħaħ meta ankra ta' vapur laqtitu u kien hemm il-ħsara. U di konna semmejni aħna fil-dibat waħed mid-dibattiti politiċi li kenna u kienu għadu jitħu bina u vapur se ankra ta' vapur se jorqot l-interconnector ma tarax kif jista' jiġri. Ġrat, ankra ta' vapur laqtet l-interconnector u għal siċċu sħaħ kellek l-ewwel issibu jullokate default, once you locate default, tittieħu l-barges on site for specific days, tittara li m'hemmx maltemp, ittellaħħom, taqta' dik il-biċċa kejbil li ntlaqtet, iġġonnot, proċess komplikat ħafna. You know? Dak ir-realtà u klifna l-provista għal xhur sħaħ għax intlaqat il-kejbil, jista' pajjiż ikun dipendenti fuq hekk, żgur li ma jistax. Dan apparti il-problemi meta sqallija ma jkollix provista tal-enerġija u x'hekk. Problema kbira. Kif ġara fil-passat ukoll. Meta l-Italjani ma kellhomx provista, għadawna supply, kien hemm żmien meta kien hemm issue fuq tal-immigranti. Politically, they teased us, you know, inkewna ftit, għalna qogħdu attenti x naqtolkom id-dawl mill-interconnector. Ma jistax pajjiż sovran jiddependi minn pajjiż ieħor. Issa rajna issue bejn Franza u l-Ingilterra fuq one of the islands, one of the British islands. Għalu għamlu għacħan, għalu l-Franċiżi, għalu jekk sibqgħu tilagħbu fuq l-ixxi tal-Northern Ireland, aħna nikkunsidraw li waqfulkom id-dawl via l-interconnector. Ma tistax tkun dipendenti, huwa sors tajjeb, però ma tistax tkun dipendenti fuq u tkun sovran. Pajjiż sovran għandu is-security of supply tiegħu. U għalhekk aħna ħloqna l-impjanti biex ikollna security of supply, dik il-famuża N+1, jiġri anke jekk l-ikbar magna titlaqlek, aħna għandna biżejjed provista biex nibqgħu nissupplyjaw. U għandna wkoll is-security of supply agreement biex jipprovdi l-LNG, biex aħna qatt ma nqabdu bla fuel. Meta tkellimna ma Terna għalulna wkoll hekk jagħmlu. Għalulna isma' aħna jaf jasal żmien u jkun hemm u da jiġri ta' spiss ta' kull xahar fejn aħna jkun intukom notice li għandna limited supply. U x'nagħmlu aħna nitfu. Nejdu naqbdu erbarħu la Malta, nejdu isma' lil-ġimgħa nista' żejtun ħalaxa. Se nitfulhom il-ġimgħa d-dieħla nista' bil kikaraw ħal-balzan, il-ġimgħa ta' wara naqbdu l-melliħa u l-erjas l-oħrajn, hekk se nagħmlu. Ma tistax issir. Apparti mill-congestion problems li jiġru. Congestion x'inhu? Congestion il-cables għandek il-congestion bħat traffiku. Il-congestion mhux biss Malta, imma l-congestion li jkollok ġewwa sqallija wkoll. U congestion li għandek bejn l-Italja l-mainland Italy u sqallija. U l-congestion li jkollok Malta wkoll il-problema fejn għandek żewġ nodes hawn Malta għandna żewġ nodes importanti, waħda li hija ġewwa viċin dell-Imara fejn l-impjanti u l-oħra li hija l-Mata viċin l-interconnector. Min da two sources of supply biss nistgħu aħna nipprovdu l-elettriku and we have to balance it out, ħalli ma jkunniex congestion u problemi bħal dawn. Apparti minn hekk sfortunatament l-interconnector fil-waqt li għandu vantaġġi wkoll, għax ma rridx ngħid li għandu żvantaġġi biss, għandu riskju kbir li jgħidulu single point of failure. U dan rapport l-auditur semmih ukoll. X'jiġifieri single point of failure? Ġifieri jekk l-interconnector is out of action, inti mhux titlef minn 200 MW tgħid titlef 20, 30, 40 MW, titilfu kollu, ġifieri ntefa kollu. Ġifieri għandek nofs Malta, s-supply ta' nofs Malta 200 MW għax hawn Malta l-peak huwa 450, ħafna drabi nkunu in the range of 350, 340. Tlifta. Ma jistax ikunu x'hekk. Mentri l-impjanti l-oħrajn tal-gass għandhom magnifer miżar u inti jekk tlift magna, tlift 40 MW. Ma tlifx 200, 300 MW. U naħseb dan huwa punt importanti fis-security of supply biex
aħna nibqgħu dejjem nipprovdu l-enerġija lill-pajjiż u jien nixtieq li anke for future generation nagħmlu what tip ta' political debates we should be having, mature debates, biex aħna nassiguraw li ma jkunx hawn forsi minħabba id-deċiżjonijiet tagħna jkunu deċiżjonijiet tajbin li jsaħħu l-pajjiż u nibqgħu nimxu l-qudiem. Apparti minn dan kollu l-interconnector waħdu ma jistax jipprovdi l-elettriku kollu tal-pajjiż, anke kieku xi darba. Forsi il-proġett li bdejtu nta bħala gvern nazzjonalista kieku tlajtu fil-gvern fi 2013 kontu tlestuħ, jgħidu xi darba kontu tlestuħ. Flaqas permess ma kien hemm ta' ġifieri, imma jgħidu għandkom il-benefit of the doubt għax Mater Dei wara 18-il sena li stejtuh, jgħidu li wara 6-7 snin kontu tlestuħ l-interconnector forsi. Xorta waħda kontu tibqgħu tużaw iż-żejt maħmux, għaliex mhux biżejt 200 megawatt. Kontu tibqgħu għaddejjin bl-isfreġu ambjentali, kontu tibqgħu għaddejjin bil-Marsa Power Station li għadha t'opera. Dik ir-realtà. Il-Marsa Power Station kien għadha tibqgħu t'opera, konsekwenzi kbar ta' sfreġu ambjentali, mart respiratorju u affarijiet u problemi bħal dawn. Ġifieri nerġa' ngħidha fil-waqt li l-interconnector huwa proġett tajjeb li wettqet l-Enel Malta, iva kien idea nixxieli ta' Partit Nazzjonalista kien applikalu 20 miljun. Jew 30 miljon EU fund. Għamilna xi ħaġa fih. 20 minn 30 miljun minn qisu 300 miljun fil 10% tal-fondi. Eċċa ħaġa sa mela li. Mela, dak li hu tiegħulkom. Però ma twettaqx dak il-proġett, ma twettaqx. Ma kellux miskom waqftu. Le, waqfux jiġifieri, ma tarax ħaġa tajba ma waqfux anzi nibnu fuq. U nagħmlu aħjar u dak li forsi ma kontux intom minħabba nuqqas ta' kapaċità tagħmluh għamilni ħaħna. Fil-waqt li l-interconnector huwa proġett tajjeb taħt it-tmexxija tiegħi għaliex il-Partit Nazzjonalista ma kienx kapaċi jiġib il-permessi. Aħna bqajna dejjin ovvjament bqajna dejjin dan il-proġett u qed taqnieh u llum il-ġurnata ma jiddependux fuq project fuq source of energy waħda imma fuq energy mix sħiħa. Il-wieħed jifhem għalfejn l-energy mix concept hija importanti. Mod matul forsi ġest tliet linji kemm nagħlaq dis-section ħalli mbagħad nibdew ma nerġgħux nirrepetu next time. Mod matul irridu ngħidu li din mhijiex kompetizzjoni bejn teknoloġija oħra bejn l-interconnector ta' Dr. Gonzi li forsi ma tlestiex u l-proġett tal-gas ta' Dr. Muscat li mhux hemm minn dan. Dan huma proġetti komplementari wieħed jgħin il-ieħor sistema integrata fejn nużaw l-aħjar teknoloġija għall-aħjar tal-poplu Malti Mawċi. Next week inkompli billi nitkellem dwar il-gasol u l-exit u dak li għall-awditur u l-kummenti tiegħi dwar l-exit tal-gasol. Ma l-luħa nifquha. So President, saqna mel kwestjoni, ċekkajt il-Eurostat. Fl-2013 ix-xer ta' renewable energy kien 3.8%. Ma kienx 1%. Ma kien 7, pero ma kienx 1%, 3.8%, ġibunu ċari. Statistika fit 12, mela elezzjoni mux 2013 saret. F'Mart, 3.8%. F'Mart ta' 2013, kletċur kelkom. 3.8%. Mela, f'Mart ta' 2013. Tal-iskemi, tal-fannelli li F'Mart ta' 2013, ġibri fl-axħar ta' diċembru 2012. Il-frott ta' skemi li 1.2%. Good afternoon. 2.9. Good afternoon. Tlet figuri differenti. Anka fit 2012 kontħazina. 2.9 for the record. Grazie, tistatmu. Il-laqa tal-komitat hija f'dan l-istadju magħluqa għal ġurnata oħra li tħabbar iktar qudiem. Grazie ħafna.